Raptor spray painting. Jekkadek ma fax fu subscribe button inħeġek biex tafasassa. U koll, għafas fuq l-ampjena biex tiġu notifikati kull program li aħna jkonna. Jkonna diversi programmi, programmi interessanti b'nies vari u żgur li ħajkun hemm suġġett illi ħajolqot lilek. Mela għalhekk, għafas fuq subscribe button, għafas fuq l-ampjena u narak waqt il-program. Grazzi. Taħseb li fallit li ju f'dan l-aspett fis-sens illi forsi qabel kien il-bażi aħari tal-jew hekk kien fuq trade fis-sens bekk ġiet iffurmata u forsi għall-paċi. Però taħseb li fallit li l-istess forsi pajjiżi dominanti pereżempju bħall-Ġermanja il-Big Seven baqgħu dejjem dominanti. Pajjiż bħal Malta li ma jistax joffri ħafna mill-affarijiet forsi baqa' lura. Jekk kien hemm pagi li żdiedu pajjiżi oħra, Malta mhux l-istess daqs l-istess pajjiżi li huma fliju. Jiġifieri da qed ngħidu li rridu nkunu bħal xulxin, jisna aħwa ta' xulxin, jisna mort trefiljajt u jisek bqajt fl-istess pajjiż, meta fil-verità d-distanza hemmhekk għadha u hija kompletament differenti. L-għajnuna kollha li tingħata li hu dal-baġit kollu li qed tixbol li hu. Qiegħed jinqasam fil-verità bil-kemm suppost lejn il-pajjiżi b'mod fair fil-verità? Daku l-objettiv tal-Unjoni Ewropea li kulħadd jiġi bej wieħed ieħor fuq l-istess livell. Jibsa, għax għandek il-fatturi ġeografiċi, il-fatturi storiċi, il-fatturi jumbatta dawk il-fatturi minn taħt. Jiena, inti l-ewwel qed lil bil-ħolma tiegħek illi ikun hemm żoni ġeografiċi li jkunu ħadnu fihom l-istess ideoloġija. Jiena l-ħolma tiegħi hi Unjoni Ewropea tar-reġjuni. Mhux Unjoni Ewropea bl-istati kif inhuma llum. Ġvina, kieku jien għandi fidi l-pinna li kif niffirma dak li niffirma jseħ, kieku għandi jekk il-ħolma tiegħi tkun li l-Unjoni Ewropea tkun l-Ewropa tkun Ewropa ta' reġjuni ta' 500,000 ruħ il-wieħed. Jekk tħares li l-Istati Uniti ftit huma l-istati enormi, għandek California, New York, forsi xi stati jew tnejn ieħor. Il-maġġoranza tal-istati huma żgħar. Żgħar bħalma huma żgħar il-pajjiżi Ewropej tal-Ewropa ċentrali u tal-Ewropa tal-Lvant. Jiġifieri donnu l-istat naturali tal-komunitajiet tal-bniedem iridu jkunu nofs miljun, ftit miljuni, żewġ miljuni tlieta, imma mhux 80 miljun. Jina... Jisom settlements, pal ta' żmien l-antik, xorta, jisom baqaw, kif ta' battejt, jisek... Jinek naraħ, jisa, xorta, n-nis ħatattratta l-nis tal-istess dik tagħhom, jisa, jinek n-immaġinaħħa. Jisek, per eżempju, jina nfittex ħattart, għax ħafna min-nis għandhom l-istess gosti forsi għax posta l-kwiet, jenna forsi hemm naqa' ġonna, U n-nis li jmorru jgħixu ħattart ħajmorru hemmhekk għal dak l-iskop. U naħseb daw huma settlements ħanejtek naħseb li kif taqbad tgħid. Isom jattiraw anke l-pajjiż li tmur tgħix fih, jattiraw ċertu affarijiet minnhom li jixbduk lejhom. Però mbagħad għandek oħra, ma naħsbux li l-pajjiżi huma omoġeni, jiġifieri aħna meta naħsbu fl-Italja. M'hemmx Italja waħda, hemm ħafna Italji. X'kelma hu. Hemm ħafna Franzi, hemm ħafna Spanji. Qed ngħid kliem ikraħ issa. Imma li rrid infisseru, pereżempju Pariġi u raħal Franċiż fil-kampanja. M'hux l-istess Franza.
Huma Franza tnejn huma hemm il-bandiera trikolor qed perper, imma il-mentalità hija differenti. Jiġifieri eħe, inti tista' ssib il-mentalitajiet differenti u inti taf jekk qed mur toqgħod Pariġi minn tista' ssib l-istess mentalità li sassib fil-kampanja. U naħseb dik tot għal-ħafna postijiet. Dawk li jgħixu fin-nord fejn hemm ksieħ kbir, għandhom mentalità differenti ħafna minn ta' sud meħabba l-ksieħ. Jiġifieri, pereżempju, il-Latvjani jiena jaġbuni l-inkredibbli il-ħila inkredibbli li għandhom għal-puntwalità. Pereżempju, għandi ħbieb Latvjani jiena kont niltaqa' regolarment magħhom, morru għalli kellu jindejjem nasal 10 minuti tard għax jiena Malti. U di waħda minnhom tiġi eżatt 10 minuti, jiġifieri jekk niftehmu fin-nofs siegħa, tiġi fis-siegħa naqsin 20. Imma bleżatt, eh? Spakkava l-minuto kif jgħidu t-Taljani. U darbettila, għettila maħħu paċenzja t-tila spiega jgħidu d-il-bicċa ta' xolta. Tani di kif tiġi, għatli għaxin indunajt li jinti tiġi bejwet u jħora xar minuti tard, għatli għallura jina niftijamu f-nofsija, imma nasal fissjana s-sir. Tila ma kif tasal eżatt fissjana s-sir, għaxin għagġili nġi f-nofsija u 6 minuti, ġili nġi fissjana s-sir 21 minuti, ma jimmin ix preċiż. Għatli aħna hekk. Preċiżi. Bad meta noqgħod naħseb jien ngħid l-unika spjegazzjoni għax daw jekk jgħodu jistennew fis-silġ imutu. Iġ dan fejn jekk tinżel it-temperatura 20 taħt iż-żero, ma jistax joqgħod jistenna lili bil-kumdità tiegħi nasal 10 minuti tard għax 10 minuti f'dik it-temperatura jimrad. Tiġih taqbdu pulmonite. Jaf edukazzjoni ukoll? Jista' jkun. Forsi għalmuhom il-puntwalità jew. Iva, jista' jkun li jiena ma nafx inkun puntwali għax problema personali tiegħi biex eżatt kultura. Però, pereżempju, l-Żvediżi tanti baħtu minna di li jekk inti tistieden Żvediż id-dar fit-8 ta' filgħaxija u jasal fit-8 sin kwart. Joqgħod jistenna kwarta. Kif iddoq u 8 iħabbad iddoq iwa, hemm min jgħid li jiġri hekk. Jiena naħseb il-klima, jiena naħseb il-klima tagħna tal-Mediterran li hija klima aktar tagħmlek daqsxejn inqas disċiplinat. Montesquieu kien irġibet l-attenzjoni tal-qarreja tiegħu. Hu kellu Montesquieu fis-seklu 18. U kitab ktieb importanti ħafna li influenza l-ħafna nies li jismu l-ispirtu tal-liġijiet. U kitab manki kotb oħrajn. U fost affarijiet oħrajn darba qal jemmen illi ta' fuq jaqraw. Tal-Europa ta' fuq jaqraw, u tal-Europa tisfel ma jridux jafu bil-kotba, minħabba t-temp. Għax it-temp ta' fuq, tantu dejjem gris u ta' dweja. Dak li jkun jiftaħ ktieb, per eżempju, inti mort l-Iżlanda, għat li ma tantx rajt gbar fleta fit-toroq, mentri rajt ħafna żgħażagħ. U għet li għaliex taħseb. Inti stess għat li għax joqogħdu d-dar jaqraw. Imma l-Maltin, per eżempju, jew il-popli l-oħrajn fejn it-tempu sabiħ. Dak li kun ħajli għina fejn d-noqod naqra jina għawdi dal-ġmiel ta' temp ngawdi x-xemx nieżla. Ma la ngħidu kif init, mhux dej il-baħar tara x-xemx nieżla fuq il-baħar. Tiġix tgħidli li ma ssibx il-paċi, hija xi waħda mill-isbaħ affarijiet tal-ħajja, le? Jew fil-għodu tara x-xemx iż-żerna, tara ż-żernieq. Jiġifieri aħna għandna dak il-klima Montesquieu kien qalilna għandu mnej jiġġustifika għaliex il-popli ma jaqrawx jew jaqraw u jista' jkun ukoll jaffettu anke l-puntwalità u jaffettu l-kultura. Dina dad-dibattitu dak id-dibattitu importanti ħafna fil-Ġermanja fis-seklu 19 bej dawk li rjedu il-liġi tirrifletti l-istorja tal-poplu. Għax kienu jgħidu dak li għadda minnu poplu joħroġ imbagħad fil-liġi tiegħu. U dawk li riedu illi hemm liġi waħda, ġejja mill-loġika, ġejja mir-raġuni, u dik tiġi imposta fuq kulħadd. Jiena naħseb is-soluzzjoni qiegħda fin-nofs il għaliex. Pereżempju aħna l-liġijiet tal-ippjanar tagħna huma meħudin mill-liġijiet tal-Iżvezja. Kienu suċċess, jiena naħseb għandna diżastru fil-pajjiż. Għaliex għax kienu liġijiet maħsubin għall-poplu disċiplinat. Għaliex huma disċiplinati? Għax dawk jekk ma jkunux disċiplinati jmutu għax hemm il-bart. Tinżel it-temperatura 20 taħt iż-żero u tifriża, tinġazza, litteralment issir blokka silġ u tmut. Mentri aħna id-disċiplina m'għandix bżonna daqshekk għax aħna tibqa'
Kwasi kwasi aħjar tibqa barra, aħjar toqgħod tumma ta' sal biex tgawdi l-ġmiel anki s-sema tħares li s-sema biss biżejjed, tantu sabiħ, is-sema fin-nord tal-Ewropa jkun gris, tagħmel ix-xita. Ja, taqbadhom id-depression, iridu l-ħin kollu jiġorbu. Aħna. Mhux li m'hawnx depression u m'hawnx sokor, imma jekk inti mhux il-klima li qabdek. Hemm anki marda, jgħidu la sed. Li għandek taqsam ma l-istaġuni, l-istaġuni jibdlu lek. Pal-Finlanda u postijiet. Għasgur. Ħafna suicide. Għasgur. U l-Svezja, ippruvat. Ara, nerġgħu nġu għal-mistoqsija tiegħek tal-ewwel. Ippruvat timponi li ma jxorbux l-Svediżi. X'għamlu l-Svediżi? Jirkbu l-vapur, jaqsmu l-Baħar Baltiku, jmorru Riga, l-Latvja, u għażu l-kulħadd jiskru. Darba l-President tal-Latvja, President ta' xi 10 senilu, 15 senilu, Vajra Vice Freiberga, kienet qalet aħna ma rridux il-pajjiżna jispiċċa mandra ta' fejn jiġu jiskru tan-naħa l-oħra tal-baħar. Għax hekk inspiċċa jiskru u jħawdu sejrin. Ela għax pajjiżhom ippruvaw flok ma ippruvaw bl-edukazzjoni jagħmlu rivoluzzjoni etika. Anki għax trid tikkonsidrawx possibbli tagħmilha, ippruvaw jimponuha bil-pulizija u dik mhux dejjem taħdem, dik biex norbot anki mal-punt tal-ewwel. Imma l-Ewropa tkun maqsuma jiena naħseb hekk għandha biex l-Ewropa tirnexxi. Imma dinha ħolma, din issa ssir, għax il-verità hi li pereżempju rajna l-Macron x'għamel Macron dal-aħħar ftit ċurilu. Ippropona li l-Ġermanja u l-Polonja sala darba telaq ir-Renju Unit ikunu huma li jmexxu l-Ewropa, jiġifieri Franza taħseb li hi għandha vokazzjoni li tmexxi l-Ewropa. Mentri jiena bħala Malti, l-Franza ngħidilha, inti Franza jiena Malti, għaliex inti għandek tmexxi lili. Però ma taħsibx li l-Ġermanja llum il-ġurnata da tagħmel l-istess irwol li tixtieq li jkollha Franza? Iva, assolutament, għalhekk Macron ippropona lill-Ġermanja u l-Polonja isiru huma it-triumvirat biex nuqsad il-kelma li jmexxi lill-Ewropa. Imma u l-Italja qaltlu, mhux l-Italja kollha, apart vuċijiet fl-Italja qalulu le. U jiena naqbel naħseb dawk il-vuċijiet għandhom raġun. Għandu jkun hemm rappreżentattiv minn kull pajjiż, naħseb jiena li għax da. Ovvjament ħatkun daqsxejn biased lejn il-pajjiż tiegħek ukoll, jiġifieri jien ma nemminx li pereżempju pal-Ġermanja ħanneħu l-Ġermanja għax naħseb li hija dominju kbir fuq l-Ewropa illi hi għandha tmexxi. Jiġifieri, le għandu jkun hemm il-bord ħanejtek li jiddeċiedi għal kollox u jgħaddu ovvjament. Di anke narawha pereżempju f'ċertu liġijiet li jgħaddu. L-istess għax Malta pajjiż żgħir li ħafna mill-pajjiżi huma ħafna ikbar minnha. L-affarijiet li tixtieq Malta kważi kważi huma relevanti. Tgħid li għandek il-leħen għax qiegħed hemmhekk, alright, imma kemm minn daw veru jisimgħuna fil-verità jew. Mhux aħna biss, din hija l-problema tal-pajjiżi żgħar kollha fl-Ewropa. Imma dik hija. Issa fil-liġi miktuba tajt li kollha ndaqs. Allora fil-Kunsill tal-Ewropa aħna kull pajjiż għandu rappreżentant. Però fil-verità il-Ġermanja għandha piż kbir. U jekk il-Ġermanja tkellem pajjiż ieħor, pereżempju wieħed mill-Baltiċi, jew anki Ċekja u Slovakkja, jew Malta, jew Lussemburgu, jew l-Irlanda, aħna tant aħna żgħar. Illi sa tgħidi l-Ġermanja? Se toffrila. Iġifieri imma. U anke l-President, anke meta konna naraw il-President Amerikan kien imur biex jitkellem mal-Ewropej, normalment. Lil-Ġermanja. U dik sa tkun sfida kbira għall-Ewropa. L-Ewropej iridux isiru gross Deutschland, il-Ġermanja l-kbira. Jew iridu xisiru Ewropej. Imma din ila d-dejja, din mhix xi ħaġa tissa, jien niftakar Oxra tal-Economist tal-1900
seba u design, sitta u design, kien għatem Helmut Kohl. Helmut Kohl kien il-kanċilir, kien raġel oħxon ħafna. Jisu Globu. U appunto għax jisu Globu li bsuħ il-kartun tal-oċra tal-Economist. Ġa, kella l-Helmut Kohl, il-kanċilir Ġermanis, li jibes, jidilli Kohl kien, li jibes t-shirt bil-mappa tal-Europa. Il-messaċ kien ċar. U waħda minn raġunijiet li ġabu dawk li ridu l-Brexit fl-Ingilterra kienet appuntu id-dominanza Ġermaniża, ġrin Nigel Farage, di kienet jgħid għal ħin kollu. U jien naħseb dik hija problema. Problema, pereżempju, hemm min isejħilha fl-Italja Framania, Franċa, Franza, Ġermania, Framania. Ma ninsewx, għax ara l-istorja kemm importanti. Illi l-Imperu Qaddis Ruman kien appuntu parti Franza, parti Germania. U jekk inti tara l-Unjoni Ewropea tagħti l-premju Charlemagne, Karlu Magnu. Karlu Magnu għal minħobb il-letteratura Maltija huwa l-protagonista fil-Parlament ma jekbru xjuri ta' Oliver Frigieri. Imma għal minħobb l-istorja tal-Ewropa, Karlu Magnu huwa wkoll l-ewwel imperatur tal-Imperu Qaddis Ruman, ġifieri li prova jaqgħad jipprova joħloq Imperu Ruman ġdid wara li waqa l-Imperu Ruman tal-Punent. U l-Ewropa tissa tħares leħ il-Karlu Magnu, ma Karlu Magnu huwa taħlita ta' dawk li l-lum insejħulhom Franċiżi u dawk li l-lum insejħulhom Ġermaniżi. Jiġifieri l-idejat hemm din huma l-idejat antiki li jieħdu forma ġdida ma' xorta jibgħu l-istess idejat, u f'dawk l-idejat il-popli Ġermaniċi niżlu hawn isfel. Jiġifieri l-Italja inti, Italjani mhumiex razza waħda, Italjani huma taħlita ta' razzez, ta' etniji. Ħafna minnhom huma Ġermaniċi. Il-lingwa tagħhom tur Italjan assorba ħafna kliem Ġermaniku, pereżempju Albergo, hotel. Albergo hija kelma li ġejja minn kelma Ġermanika. U hemm ħafna kliem ieħor. Iġifieri da il-popli ten fuq jaraw il-popli ta' wisfel bħala jaqgħu taħtom. U anki jekk inti tara kif huma l-pajjiżi, pereżempju Franza, Franza hija għandek Pariġi fil-parti ta' fuq, il-parti Ġermanika ħansejħilek. Imbagħad tibqa' niżla fit-territorju territorji Galliċi, jiġifieri territorji Rumani. L-Italja kifini Milan huwa fil-Lombardija ġifieri territorju tra virgolette Ġermaniku u bad jibqa' nieżel l isfel lejn il-popli l-oħrajn. Jiġifieri hemm dan il-kunċett fl-Ewropa ta' li naħseb huwa kunċett antik ħafna. U ma naħsibx illi hu ta' ġid jekk nimxu fuq, illa għaliex il-popli kollha Ewropej għandhom ikunu il-popli qed ngħid mhux in-nazzjonijiet did-darba, il-popli għandhom ikunu indaqs u l-koll jipparteċipaw fil-proġett flimkien. Indaqs bid-differenzi li għandhom. Iva, ekku. Indaqs bid-differenzi. Imma mbagħad fl-Ewropa għandek iktar komplikazzjonijiet għax fl-Ewropa għandek id-differenzi lingwistiċi. Pereżempju murejx il-Greċja. Għandek dritt biex Schengen inti tmur tgħix il-Greċja, murejx il-Greċja. Diffiċli jekk ma tkunx taf il-Grieg. Biex ma ngħidlekx impossibbli. U l-Grieg ventaw lingwa waħda u Ewropea. Hu mhix ma tistax issir impossibbli. Jippruvaw bl-Ingliż bil-Globish English jew bis-Simplified English ara fil-Wikipedia għandek is-Simplified English. Imma xorta jibqa' t-tieni lingwa, ma jsirx il-lingwa uffiċjali. Għax biex issir lingwa, ekku preċiż. Jew aħjar mhux biss uffiċjali, manki nazzjonali, għax inti biex ikollok lingwa nazzjonali, uffiċjali stroke nazzjonali, trid ideoloġija. Li tissejjaħ nazzjonaliżmu. Irid ikollok poplu wieħed li ddaħħallu frażu inti li għandu storja waħda. U li hu poplu li jikkondividi imoddi wieħed. Li hija fantasija. Imma, pereżempju Napoleon impona fuq il-Franċiżi. Il-liġi ta' Pariġi, dik li semmejna l-ewwel, il-Kutum,
imponija fuq il-Franċiżi kollha. Impona dialett Pariġin bħala l-Franċiż. Għaliex Franza anti għandek diversi jilsna. Mhux se nsemmi biss l-ilsien ta' Korsika li xi aktar xhu Taljan, insomma. Imma għandek diversi jilsna, diversi hemm min jgħidilhom dialetti. Imma huma ilsna. Imma r-Repubblika Franċiża xi qed tkun waħda, imponiet xi ħaġa li hija dialett Franċiż, più o meno. Anki l-liġijiet, il-liġi qabdet più o meno il-liġi ta' Pariġi. Imponieta fuq il- l-Italja ma qabditx ir-Ruman, immaġina n-nies jitkellmu bir-Romanesk. Aw imma qabdet tat-Toskana. Qabdet lingwa. Issa min jista' jgħidlek pereżempju għall-bidu kien hemm nett jgħid għandu jkun l-isqalli l-ilsien tal-Italja. Anyway, fi Spanja għandek it-tensjonijiet bejn il-Katalani tkellimna dwar darba l-oħra. Jiġifieri, biex ikollok lingwa waħda jrid ikollok l-istorja ta' passat komuni. L-Ewropa m'għandix. Għaliex m'għandix l-Ewropa? Għal żewġ raġunijiet jew forsi tlieta. L-ewwel nett għaliex l-istati tal-punent inaqdu qabel tal-vant. Allura, pereżempju, l-ilsna tal-punent huma meqjusin bħala ilsna letterarji. L-ilsna tal-vant, l-ilsna slavi, tal-slavi, mhumiex ilsna letterarji. Iġvint jekk tikteb bil-Franċiż għandek prestiġju. Jekk tikteb biċ-Ċek m'għandekx prestiġju. Milan Kundera sar xi ħadd meta beda jikteb bil-Franċiż. Hemm kittieba ġeni, ġeni jiktbu bil-Pollak. Semmi li kittieb wieħed Pollak. Mentri jekk xi ħadd ikun pereżempju jkun Milan Kundera kiteb biċ-Ċek biss, ħadd ma jagħti każu, kiteb bil-Franċiż, f'daqqa waħda qed jagħtu każu. Mela inti għandek l-lisna letterarji, għaliex? Jekk jiġi tradutt tiġi differenti mbagħad. Forsi, per eżempju, pal madonna ismu Slavoj Žižek. Slavoj Žižek. Slavoj Žižek. Dak ukoll speċi pala Sloven. Isa ukoll kienet naqra, però. Ma dak jaf l-Ingliż ta' jaf il-Franċiż ta' ġermanik. Fattihom. Kieku jikteb l-Sloven, ħadd ma jagħti każu. Il-Maltin. Per eżempju Akil Lemizzi. Akil Lemizzi huwa poeta brillanti. Xi ħadd jafu barra minn Malta. Aw ant, għax jikteb bil-Malti. Għaliex għax il-Malti mhux lingwa tajba, le għax il-Malti m'għandux prestiġju bħala lingwa. Anki jippruvaw jitraduċu, qed issemmi traduzzjonijiet. Jiena naħseb hawn għandna għaxar rumanzi Maltin li huma tajbin, tajbin ta' veru. Tajbin ta' veru, għaxra forsi tużana ħa, mhux iktar għax għandna pajjiż żgħir. Imma għandna brillanti fostna. Nies brillanti, ara xi ħadd jafx bihom. Imbagħad hemm waħda Trezza Zoppardi. Illi kitbet xi 20 sen ilu kitbet ktieb jismu. Ġesu għandu x'aqsam mas-Sufarini xi ħaġa. Love story dan. Issa niftakar x'inhu. All right, mhix meqjusa fost il-kbar, imma ppubblikatu għamlet għaliex għax kitbet bl-Ingliż. Francis Ebeyer kien xamma di u prova jippubblika bl-Ingliż. Għal xi raġuni ma rnexxiex. Kemm ħaseb li se jrnexxi. Imma il-punt jibqa' illi l-ilsna Ewropej tal-Vant mhumiex rispettati. M'għandhomx prestiġju fid-dinja, zero xejn. Mentri l-ilsna tal-Punent għandhom prestiġju. Allura tiġi l-problema. Li ma l-sin sa tagħżel biex toħloq din il-komunità waħda Ewropea. In-nota tinnuża komunità waħda, mhux suq komuni, ma komunità waħda Ewropea. Li ma l-sin sa tagħżel? U għaliex għandek tagħżel? Dak mhux lieħor. Għaliex il-Franċiż mhux l-Ispanjol? Meta l-Ispanjoli pereżempju. Hekk hemm jista' jiġi ċaġa naturali li anke pereżempju bħall-Ingliż jisa n-nies hemm l-Ingliż u l-Ispanjol ħanejtek. Isu però d-darba jisaw miktar edin morru lej l-Ingliż. Isa inġibdu n-nies lejn l-lingwa Ingliża ktar. Naħba l-Amerika. Għax għandek l-Istati Uniti, iva, għandek l-Istati Uniti li jiddomin aħna nejxu fl-epoka Amerikana. Sissa, s-sena u s-sġiniza. Dik tkun interessanti, jekk fħajjitna,
il-ċina sir il-potenza dinjija, naraw il-ċinis jħux spinta l-fuq bħala lingwa ta' prestigju. Ma bħalissa l-Ingliż huwa ta' prestigju. L-ewwel għax kellek l-Imperu Britanniku, issa x'għandek l-ispeċi ta' Imperu Amerikan, illi jagħti spinta lill-ilsien. Darba kont għad niżgħir ħafna fl-89 rajt artiklu ta' Colin Renfrew, wieħed mill-Scientific American, wieħed mill-lingwisti l-kbar li ħareġ minn Cambridge jew Oxford, minn Oxbridge, minn Oxbridge, ma niftakarx eżatt minn fej. U kien argumenta illi fil-Greċja meta daħlu l-Elleni, l-Elleni kienu razza differenti minn dawk li kienu jgħixu hemm qabel. Dak li kienu jiexu qabel kienu somor, l-Elleni kienu biondi. Ġabu magħhom l-ilsien tagħhom. U l-ilsien tagħhom għax kien l-ilsien tal-ħakkiema kien iktar prestiġjuż. U kien hemm allura skont Colin Renfrew, lieħ il-barra inqala l-barra l-ilsien l-antik u daħal l-ilsien il-ġdid tal-ħakkiema. U għalhekk aħna fl-epoka li ngħixu fiha l-Ingliż huwa l-ilsien dominanti, ilha għaliex huwa l-Ingliż huwa l-ilsien, niskuża ruħi, tal-potenza dominanti fid-dinja. Issa l-Amerikani m'għandhomx imperu veru. L-Amerikani għaw Malta għandna l-bandiera tagħna, tmur f'kull pajjiż fejn trid fid-dinja għandek il-bandiera tiegħu. Però jekk l-Amerika tgħidlek, kif qal pereżempju Trump lid-dittatur tan-Nord Korea, għalu toqgħod iddejjaqni għax nisplodik. Ma kienx qed jiċċajta. U dak fihem un-Nord Korean, għax l-Amerika għandha dik is-seta. L-Amerika tista' tgħidlek toqgħod iddejjaqni għax neqirdek. U tista' tkun minn trid l-Amerika teqirdek. X'tagħmel l-Amerika? Tidħol f'pajjiżek, tkissirulek u titlaq. Aħ kulħadd jibża', Saddam Hussein illi kien żbuxlat fil-fehma tiegħi, ħaseb li jista' jifilħilha. L-Amerika daħlet farkitu u telqet il-barra. L-Amerika allura għandha imperu Trump. L-Amerika taħkem id-dinja kollha mingħajr ma taħkem. Għax l-Amerika hija l-iktar potenza kbira. Taħkem finanzjarjament u ekonomikament, imma mhux politikament. Tagħmel affarijiet li jidrilha, kif jidrilha jekk iddejja qatt ibatlek is-suldati tkissrek ma qas tħalli xejn, qas tħalli ġebla fuq oħra, imma ma tiġix kif kienet l-Ingilterra bil-gvernatur Ingliż. Ġifiri l-Amerikani huma forsi. Renja, fis-sens tibda tmexxi. Eżatt, preċiż. Infatti, meta kien hawn il-problema tat-Taliban, hekk kienet ir-raġuni, speċi huma hekk qalu, għal jiena ma kellix naqshom, jiena rajt illi mhux qed imissu l-affarijiet li kienu Amerikani, kif ħadu over it-Taliban, nikomu nemka mat-Taliban biex ikolli biex ikolli. Hekk jagħmlu l-Amerikani. Imperializmu mingħajr kolonializmu. L-Italja hija taħt l-influenza Amerikana kbira. L-Italja m'għandix jgħid tgħid fejn jpoġġu l-missili. Il-missili Amerikani fejn tgħid l-Amerika jitpoġġew. Għamlu żmien Sigonella hawn hemm. Jekk tiftakar il-film ta' Bud Spencer, pereżempju Bomber jew Bulldozer wieħed minnhom u propju fuq it-tensjoni bejn l-Amerikani u n-Napolitani b'mod popolaresk. Imma l-Italja mhix kolonja Amerikana, hija parti mill-Imperu Amerikan minn armi kolonja. Amerikani fil-fema tiegħi għamlu din ħaġa straordinarja. Imperu ta' pajjiżi indipendenti li kważi huwa ossimoru, jiġifieri huwa kważi kontradizzjoni. Imma xihom jagħmlu imperu. Imma ħan nirritorna għall-mistoqsija tiegħek tal-ewwel. Mela raġuni minnhom għalfej ma jistax ikollok l-ilsna il-sin wieħed tal-Ewropa, għax l-ilsna tal-punent huma letterarji, tal-vant mhumiex fl-Ewropa, allora m'għandhomx prestiġju. It-tieni raġuni għaliex ma jistax ikollok mhux il-sin wieħed, niskuża ruħi, ma jistax ikollok mistoqsija tiegħek il-punt li inti qajjimt kien, jekk jistax ikollok Ewropa waħda. Ir-raġuni hija anki ekonomika. Illa għaliex. L-Amerikani wara l-gwerra, l-Amerikani għamlu, ara qabel ma nkompli li nammetti, jiġifieri nistqarra, jien għandi ammirazzjoni kbira lejn l-Amerikani, bid-difetti u għandhom difetti, jiġifieri d-difetti tal-Amerikani. Jekk tibda titkellem fuqhom nistgħu nagħmlu ġimatej sħaħhom u nkunu rridu 10 ġimgħat oħra. Minkejja difetti kbar li għandhom huma ta' jiena lija jistħoqilhom l-ikbar ammirazzjoni. Għaliex? Il għaliex għandhom din l-idea li jgħinuk.
iġviri l-Amerikani b'differenza minn potenzi oħrajn tal-imoddi jgħinuk. Jgħinuk għal-benefiċċju tagħhom. Ħatma jaħsil lek wiċċek biex. Sens, per eżempju, għax nafna midrabi naraw il-Guerrero hekk forsi ħabba żejt. Kollu minnu, għet li għandhom miżibilju ta' difetti. Imma l-Ingliżi ma kienux kienu kellhom il-propaganda li biex iferxu u jxerdu ċiviltà, imma kienu ma kienux jagħmluha biex jgħinuk. L-Ingliżi per eżempju. Eżatt. L-Ingliżi l-inna ma jagħmluniex neħilsu mill-Franċiżi. Il-Maltin hekk ħasbu. Il-Maltin ħasbu. F'mument ta' idealizmu. Li l-Ingliżi lliberawna mill-Franċiżi biex jgħinuna. Kien hemm min għamel diskorsi fuq hekk, għal issa l-Ingliżi jgħinu x-xjuħ, l-arm, r-romol u l-orfni. Għas kellhom flus biex jgħinu l-fuqra fl-Ingilterra kienu se jiġuhom fuq flus. Imma l-Ingliżi għalbidu l-Maltin hemm nuqadi, meta kien hemm Alexander Ball, hemm nuqa. U hemm nuqa biħġarhom jiġifieri, ma l-Ingliżi li riedu port. Fiċ-ċentru tal-Mediterran. Għall-ewwel kienu qed jilgħabu mal-idea li jaħkmu sqallija. Meta għandu nagħmlu sqallija se tiġi tiswihom flus kbar. Għall-ewwel Malta. Sqallija. L-Ingliżi damu ma ntebħu li Malta għandha valur. L-Amerikani mhumiex hekk, l-Amerikani jgħinuk. Anki jekk ovvjament se jieħdu xi ħaġa minn għandek. Imma għandhom dal kunċett. L-Amerikani huma poplu straordinarju. Il għaliex, ħafna minnhom huma refugjati, religjużi. Iġri huma daw il-fundamentalisti, daw jieħduha bis-serjetà. Issa kulax pajjiż modern ikkumparat dejn l-istorja Ewropea. Ukoll. Qatt ma kellhom monarkija, għandhom il-kunċett tal-libertà tal-individwu, għandhom il-kunċett li tfittex il-kuntentizza inti qiegħda fil-kostituzzjoni tagħhom, u għandhom però jien naħseb li kbar waħda x'huma wlied il-perseguitati. Issa ħallija li jagħmlu massakru qatlu l-Indjani u ġri jagħmlu pastażati u oxxenitajiet, imma essenzjalment fil-qalb tal-qalb tal-qalb ta' qalbhom huma wlied li perseguitati. Dawk li telqu mill-Ewropa għax l-Ewropej l-oħrajn jridu joqtluhom. U daw ħadu magħhom l-idealiżmu. Tgħid li hemm mhux qed nirromantiċizzhom mill-Amerikani, ġri nerġa' ngħid jiena nara d-difetti tagħhom, ma meta nqabbilhom oħrajn huma ħafna ħjar. U appuntu għax jienu għandhom dal-ispirtu li jienu, meta l-Ewropa ħadet id-damdima tal-biża tat-tieni gwerra dinjija, l-Ewropa kienet fix-xifer tal-falliment ekonomiku. Iġvidaw l-Amerikani wara l-gwerra ntebħu li l-Ewropej, il-Ġermanja b'mod partikolari ma mhux biss, li l-Ewropej kienu diżastru, diżastrati. Iġviri flok kien hemm terremot kien hemm gwerra. Ma da bħal meta jkun hemm terremot u inti tibgħat lajnuna. Tiftakar meta kien hemm terremot l-Aquila, il-Ġermanja batet lajnuna, kulħadd jibgħat lajnuna. Jew issa kien hemm dak is-sena l-oħra kien hemm dak li ġara l-Lebanon, ħafna nies batu lajnuna. L-Amerikani raw li l-Ewropa wara l-gwerra kienet diżastrata. U iddeċidew dak li mbazzar magħruf li jagħtu dak li mbazzar magħruf bħala l-Marshall Aid. Għamlu l-Marshall Aid Plan. U x'kien il-Marshall Aid? Daw l-Amerikani pompjaw flus kbar fl-Ewropa. Imma għax kif qed ngħidu għad ma jaħsil lek wiċċ hekk. Ħolqu l-Amerikani imponew fuq l-Ewropej suq neoliberali, jiġifieri li jkun hemm il-market forces, il-forzi tas-suq li jiddeterminaw l-ekonomija. U riedu l-Ewropej jibdew jikkummerċjaw bejnietom. U għalhekk inħolqot l-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea, apart il-paċi li semmejt inti, però il-paċi marbuta mal-kummerċ, hemm l-idea li jekk ikun hemm il-kummerċ bejn il-popli jkun hemm il-paċi. Għax inti m'intix mhix idea vera sa barra ta'. Illa għaliex il-Ġermanja kellha preferenzi wkoll, pereżempju. Pereżempju l-Amerika tippreferi tagħmel trade ma' Franza eżempju għan il-vinta. Appunto. Imma anki meta jkun hemm kustjonijiet politiċi, konsiderazzjonijiet politiċi iktar importanti jirbħu fuq il-kummerċ. Imma pereżempju fil-gwerra Ford kien ftiegħem mal-armata, mal-Air Force li ma jibbombardjawlux il-fabbriki li kellu ġol-Ġermanja. Iġviri għandek modi kif iddur madwar, imma mhux veru li għax kun hemm il-kummerċ bil-force sa tevita il-gwerra.
Anki għax mbatem il-preferenzi li semmejt intiwem anki trade wars. Mm. Per eżempju, fis-snin 30 tas-siklu l-ieħor kien hemm trade war għaddejja bejn ċina u l-Amerika. U reċenti. Sa nerġgħu. Biden issa għandu dottrina, rridu naraw jux se jitbiet mid-dottrina ta' Nixon tas-70s, imma ma nitlux dik. Jiġifieri, l-Amerikani jimponew il-neoliberalizmu ekonomiku fl-Ewropa tal-Punent. Li l-Ewropa tal-Punent allura tintegra swieq tagħha tal-pajjiżi tintegrhom ħalli jkun hemm kummerċ liberu. Biex ma jiġax ikun hemm gwerra, imma anke biex il-kumpanji Amerikani jidħlu jsibu suq l-est da kollu. Meta waqa' il-ħajt ta' Berlin ma sarx marshall aid plan għal pajjiżi eks komunisti. Jiġifieri, inti taf bħali li fl-2004, meta toqgħod qis 14 sen ilu, konna 10 li dħalna fl-Unjoni Ewropea, aħna u ċipru ma konniex parti mill-eks blok komunista, it-tminja l-oħrajn kienu kollha ta' dak il-blok. Imbagħad daħlu oħrajn, daħlu r-Rumanija u l-Bulgarija li kienu il-Bulgarija aktar mir-Rumanija parti mill-blok komunista. Imbagħad daħlet il-Kroazja li kienet parti mill-Jugoslavja lura terġa' il-Jugoslavja kienet non allinjata, kienet komunista ma non allinjata, insomma beda diħel kulħadd. Meta daħlu dal-pajjiżi il-Punent, il-Ġermanja, Franza, ecc. Ma tawx Marshall Aid, ħaġa ekwivalenti għal Marshall Aid, jiġifieri fil-vant tal-Ewropa ma nħoloqx suq neoliberali kif kien inħoloq fil-punent tal-Ewropa. Il-vant tal-Ewropa għadu sissa speċi ta' kolonja tal-punent. Ma l-allura dik hija raġuni oħra li għaliex hija diffiċli ħafna l-Ewropa kif inhi jsir pajjiż wieħed. It-tielet raġuni fil-fehma tiegħi hija li n-nazzjonaliżmu għadu ħaj. U m'hemm xejn jieħodlu postu. Jiġifieri, Ċek, Slovak, Ungeriż, mhux qed ngħid tal-minoranza Rumena fl-Ungerija, mhux qed ngħid tal-minoranza Rumena jew Ungeriża fis-Slovakkja, hemm qed ngħid li Slovak huwa Slovak. Il-Pollak huwa Pollak, għalhekk għandhom il-gvern li għandhom bħalissa, għalhekk l-Ungerija għandha lill-Orban, għalhekk f'bnadi oħrajn hemm ċerti elementi, għaliex dawn huma jħossuhom nazzjonalistikament marbutin ma' artom. Mhux qed jiġini f'moħħi. Henry Frendo fil-ktieb Malta Identity and Culture, jew Culture and Identity, kien ħarġu Oliver Frigieri fl-1992 jidhirli. Henry Frendo jibda l-essej tiegħu f'dak il-ktieb. U jgħid, jitkellem dwar il-kunċett ta' ħajmat. Ħajmat hija kelma Ġermaniża, nittama nippronunċja tajjeb. Li tfisser home, tfisser id-dar tiegħek. Però f'sens partikolari, qisu ftit dak li bdejt tgħid inti l-ewwel. F'Malta Henry Frendo jargumenta, jgħid f'Malta ħajmat ma tistax tiddiskuti għax Malta kollha hija l-ħajmat tagħna. Inti bdejt imma tagħmel l-argument l-ewwel. Toħloq ħajmat iktar lokalizzat, pereżempju ħażebbuġ ikollu l-kultura tiegħu, il-ħajmat tiegħu. L-isla jkollha l-ħajmat tagħha. Il-mellieħa jkollha l-ħajmat tagħha. Hekk se bdejt tgħid inti l-ewwel, hekk bdejt tgħid inti. Mentri Henry Frendo jgħid f'Malta ma tistax għax Malta tanti bejn wieħed ieħor kollha l-istess. Tista' ma taqbilx ma' Frendo, probabbilment nimmaġinu ma taqbilx. Naħseb li ifhimni għax naħseb inħossa d-differenza, per eżempju. Bejn il-kottoniera. Eżatti, per eżempju. U ħaddingli ngħidu aħna. Eżatti, ikun hemm dik iċ-ċertu, forsi wieħed iktar tar-raħħala, wieħed iktar tas-sajjieda. Ġifieri m'għandix għal fejn tas-taffer. Istax saqsik inti minn fejn inti oriġinarjament. Minn ħattart. Għalhekk jekk kont tissemmi ħattart. Inti taf li ħattart Vassalli fid-dizzjonarju tiegħu, iż-dizzjonarju ta' Vassalli huwa 1796, 1700 jidilli 96. Ħattart jgħidlek un bel villaggio nel ċentro dell-Iżola di Malta. Raħal sabiħ, iġvġa 200 senilu, 220 senilu, iż-żebbuġin, għax Vassalli kien żebbuġi bħali, li l-ħattart
qed jgħidlu un bel villaġġo. Iġifieri din li ħattart differenti mill-ħu saħżebu xi ħattart kull hemm wieħed jifridna. M'għandux daqskemm kienet. Le Malta kollha ara kemm inbnew ġonna tal-Larinċ. Ifatti jgħidu ħafna raħħala kienu minn ħattart li kienu jtellgħu l-ikel għall-imdina mbagħad. Għax kien hemm art fertli ħafna. Art fertili ħafna. Hemmhekk għall-Balzan, it-tlet irħula kienu ta' fertilità. Imma iż-żebbuġi Vassalli, il-ħattart jarah bħala raħal sabiħ. Fittixa fid-dizzjonarju siba, un bel villaġġo. Apparti, awrajt qed nifhem inti għalfejn. U nifhem għalfejn inti bħala minnħatt. Minn fejn jiena qed nista' nitkellem. Ekku. U inti minnħattart tarhom iktar id-differenzi. Il għaliex appuntu għandek il-vantaġġ li qed fiċ-ċentru tar-raħal. Tar-raħal. Ta' Malta. Qed fiċ-ċentru ta' Malta, allura tista' tqabbel. Mentri tal-ibliet probabbilment. Għax jiena nek nitla' lejn in-nord, issa ħalli ħattart jgħidu iktar li mmur lejn in-naħa tan-nord, ma nafx il-ħala. Għax jiena f'opinjoni tiegħi ċentrali. Ċentrali. Però jisni meta kont immur lejn in-naħa tan-nord inħoss ċertu differenza. U lejn ninżel naħa tassa u tiegħi fejn li kważi f'kull pajjiż teżisti li jekk titla' lejn in-nord. U jgħidu lejn in-nord iktar tar-riċċ u lejn is-sew iktar tal-Ingilterra. Li fl-Ingilterra u għandek ikun il-Brażil bil-kontra wkoll jekk min isser żball. Ma l-Ingilterra żgur. Qalt li xaġa simili ħabiba tiegħi avukata mill-Mellieħa. Qalt li xi noħroġ mill-Mellieħa Malta oħra. Kif qed tgħid inti, u hi qalli ti qalt li mbagħad tibda Malta oħra. U veru fil-verità, sal-Mellieħa għandek ċerta Malta. Ma għandek Malta. Issa l-Mellieħin jafhawnek ħanqajmu x'ismu, jgħidu l-Mellieħin l-awċin ta' Malta. Jiena naħseb kumpliment aħna ngħidilek. Jiena l-awċin għandi grazzja magħhom. Anke jien, anke jien. Jafu jħadmu moħħom. Wajz. U jilu għall-awċin. Iva, jafu solti jagħmlu tnej. U waħda għandi ma l-awċin imma, xie kultant jibdew jitkelmu ma nifimx. Għax jibda jilek ħabojb. Ora, ħabojb nifima, imma mbad, imma parti il-lingwa. Rajn bil-kaw. Dawk ta' xewkija. Imma parti il-lingwa, imma bħala poplu l-valuri tal-awċin, il-Maltin għandhom xi talmu. U jekk toqgħod qis, għamlet żmien Malta, kienet maħkuma mill-awċin, iġvinti kellek arċisqof awċi, ħafna politiċi awċin, il-familja Kamilleri ta' Luigi, se Luigi Kamilleri kellu 8 tibniet daw ġew kollha kien awċi, ġew kollha Malta, iż-żewġu Malta, iġifieri. U wara kemm qed tgħid hekk, Mark, pereżempju għax qed ngħidu speċi bċajt, però fl-istess ħin. Jiena veru li l-awċin hemm x'nitalmu minn għandu. Le. Biex biċċajt. Tax-xewkija x jitkellmu bil-k, pereżempju. Issa ra kemm mużajr ix-xewkija. U għandhom xi ħaġa hija differenti issa kemm mużajr ix-xewkija kumparata forsi ħdejn irħulu, ara kemm mużajr, però wkoll għandu l-identità. Tijaw, li jena li l-ek nassoċjak, li jenti mixxew kija x-titkellem bil-k. Isma, dika anke Malta siba, fil-sens. Ovvjament Malta siba għax hemm iktar distanzi. Imma eħed, għandek raġun inti, fawdex kważi tal-iskantament li tide. Vassalli fil-dizzjuna, jidilli, ħanajt ma najċ fej jgħajda, x minix ċert fej jgħajda, ma vassalli ximkien jgħajt. Li jgħu seba dialetti f'Malta. U probabbilment dawk id-dialetti jirriflettu popolazzjoni differenti. Għax inti jekk toqgħod taħseb Malta, ma nafx għadix teżistillu minn ma sa ftit ilu kien hawn barriri psikoloġiċi. Pereżempju inti minn ħattart, issajli l-verità, ħażebuċ jeżisti għalikom. Kun sinċir. Flima sens. Intom x'kien taħsbu. Il-bearings tagħkom fejn huma? Pereżempju ż-żebbuġin. Jiena nord nitla. Normalment, jekk l-infittex jimkien, nitla iktar lejn il-nord. Imma intom għandkom relazzjoni ma' żebbuġin psikoloġika, jekk jeżisti ħaż-żebbuġ fid-dinja tagħkom. Nirrid imur għax-xogħol naddem minnhom. U xejn iktar. Pereżempju żebbuġin għandhom relazzjoni tradizzjonali psikoloġika mar-rabtin, mas-siġwien u mal-irjema. Imma ma' ħattart ma nafx li hemm relazzjoni psikoloġika. Forsi għax jien ma tantx bniedem ninħossni
Mux kultu ta' kif ta' batte jisni ma tanċin fittex l-istoria tal-irħula? Jistaj kun forsi per eżempju miex jimdori fit tradizzjonijiet ta' festi u ġenerazzjoni ġdida. Jena t-nitken fuq ġenerazzjoni ta' moddija. Ma konsidra ħagħa. Kemm hemm min jismel ħattart miż-żewġin ma' żebbuġin? Onestament ma' nafx. Jien naħseb ftit ħafna. Iż-żebbuġin jiżżewġu marrabtin, siġġuin, mhux qed ngħid kulħadd, hemm ħafna. Hemm jieħed mill-eċezzjonijiet, per eżempju, ommi żejtunija. Imma hemm tendenza illi xi ħadd minn ħaż-żebbuġ jiżewweġ, xi ħadd minn Rabat minn Siġġew jew minn ħall-Qormi. Bħal m'għandek iż-żurrieq jiżewġulek jien naf ħal safi. Rendi probabbilment nimmaġina illa probabbilment ma nistax nikkwota sources propri għal dan li se ngħid, ma probabbilment għax fil-festa tar-raħal kienu jimxu sar-raħal l-imis, però xorta ma tispjegax dik għaliex iż-żebbuġin. Jisimha l-posti għal fejju ħorġu forsi kien. Kienu jmorru probabbilment fil-raħal qrib tagħhom. Imma xorta ma tispjegax għaliex. M'hemmx daqshekk taħlit bejn ħaż-żebbuġ u ħattart. Veru, u Fassalli dina ġbitni fih, Fassalli jgħidlek ħattart, hum bel villaġġo. Iħoss il-bżonn illi jagħmlu l-kumpliment. Illi hija però apparti dak kollu. Grazzi Fassalli. Però apparti dak kollu il Alli sa tradejtu, ġejt innaxxar. L-Ewropa għandek din il-problema illi m'għandekx passat komuni u m'għandekx mhux talli m'għandekx passat komuni, talli l-passat u ta' piki u ta' rivalitajiet u ta' gwerer. Inti jekk tmur fis-seklu 19 u tara il-kompożituri nazzjonalisti romantiċi nazzjonalisti. Mux nazjonalisti ġifiżom huma l-PN daw daw ġifieri, kienu jikkomponu mużika tan-nazzjon tagħhom. Per eżempju għandek Smetana li kien kompożitur ċek, waħd l-isbaħ biċċa xogħol li kiteb li kważi kulħadd jafa, jisima' pajjiżi ma' vlast. U jien għad li l-mużika tiddeskrivi l-ilmijiet tax-xmara Danubju. Jena, naħseb illi iktar tiddeskrivi sentiment illi wieħed ikollu lejn lejn pajjiżu. U sentiment kien jiġi espress f'dak iż-żmien minn kull kompożitur jikteb għal pajjiżu. Jiġifieri fil-waqt li l-Amerikani minkejja li ġejjin mill-ħafna popli Ewropej. Fil-waqt li l-Amerikani mela għandhom l-ideja tal-Amerika, il-ħafna popli Ewropej li baqa' fl-Ewropa m'għandhomx l-idea ta' Ewropa. E minn flok għandhom l-idea tal-pajjiż tagħhom. Illi issa din interessanti, eh? Mela. Sa jkun l-Amerika jisa l-mother figure tal fis-sens illi. Tad-dinja tal-lum? Eħ, li trid. Ħanna kif ħanejda. Li isa qed mhux tilaba ta' isa l-irwol tagħha huwa ta' li tkun ta' ospitalità għal pajjiżi l-oħra biex kif taqbad tgħid. Għax vera, forsi ddaħħal rasa forsi iktar fejn jaqblilha x'hemm postijiet fejn forsi ma tantx kien qabbilha ma daħlitx rasa l-Amerika wkoll ma rridux ninsew. Forsi qed tipprova tilab ir-rwol tal-mother figure li jisma' aħna dak il-pajjiż li ħanejnu, eċetera, eċetera. Forsi dik hija l-ħolma Amerikana. Il-ħolma Amerikana hija l-art imwieda tal-ipperseguitati, dawk li jridu l-libertà, dawk li jridu li jgħixu ħajthom minn ħadd ma joqgħod idejjaqhom. Kien hawn l-idea tal-Ewropa tal-Amerika bħala l-pulizija tad-dinja. Jien naħseb li mhux veru l-Amerika mhix il-pulizija tad-dinja, il-pulizija obbligat. Kif qatt inti daħħal rasu kullimkien, pulizija ma jistax jgħid għax serqa saret bormla ma nagħtix każ u serqa saret l-imdina nagħti każ. Serqa bormla u serqa l-imdina. Nejn ser. U x'hekk. Imma l-Amerika, ovvjament mhijiex. Imma min naħa l-oħra hija l-art li tilqa'
il-min irid jaħrab mill-persekuzzjoni għandhom din l-idea. Hija parti mhux folklore, hija parti mit-tradizzjoni tagħhom. Li l-Ewropa m'għandix. U taħseb li l-Ewropa qatt titradixxi lill-Amerika jekk tara li ċ-Ċina li qegħdin narawha qiegħda tirranja iktar ekonomikament? Taħseb li l-esta forsi tiegħ taħarda lill-Amerika ma tibqax bħala kummerġ tibqa' taħdem magħha u tibda taħdem maċ-Ċina minn flok? Taħt Trump rajnihom dawn l-affarijiet, jiġifieri kien hemm kwistjonijiet fuq l-alluminju, kien hemm diffiċli jien għalija diffiċli imbassar x'jista' jiġri f'dan sens il għaliex l-Ewropa m'għandix leħen wieħed. Dak li jaqbel il-Ġermanja mhux bil-forsi jaqbel lill-Greċja. Qasam Ewropa aktar forsi nies li jmorru jixbdu iktar lejn l-Amerika u nies li jixbdu iktar lejn iċ-Ċina. Dak kien ġara fil-blokk Sovjetiku. Fil-blokk komunista, niskuża ruħi, mhux Sovjetiku, komunista. Pereżempju r-Rumanija u l-Albanija kienu għamlu ħbib maċ-Ċina meta ċ-Ċina kienet iġġieldet mela. Wara l-gwerra, ċ-Ċina u l-Unjoni Sovjetika kienu firmaw trattat ta' ħbiberija, alleanza. Imma mbagħad iġġieldu wara l-mewt ta' Stalin fuq l-interpretazzjoni tal-komuniżmu qalu jista' jkun li kien hemm raġunijiet oħrajn iktar prattiċi. L-Albanija tħabbet maċ-Ċina, ġildet, wara ftit ġildet ma fis-61 jidirli, ġildu mal-Unjoni Sovjetika u tħabbew maċ-Ċina. Ir-Rumanija wkoll tħabbew maċ-Ċina. Il għaliex ir-Rumanija ma ridtx tibqa' taħt l-influenza tal-Unjoni Sovjetika, għax l-Unjoni Sovjetika ridet li r-Rumanija tipproduċi biss prodotti tal-biedja, mentri l-Unjoni Sovjetika ridet li l-Ġermanja tal-Vant u ċ-Ċekoslovakkja, dak iż-żmien kienu għadhom pajjiż wieħed, ikunu produtturi industriali. Ir-Rumanija qalet le. Għax huma l-Sovjetiċi jridu r-Rumanija tisporta ż-żejt u l-prodotti agrikoli. Ir-Rumanija qalet le anke aħna rridu l-industrija. U ġildu ma l-Unjoni Sovjetika u tħabbew ma Ċina. Jiġifieri saret fil-modi f'sistema oħra li issa ormai ma diġ teżisti dik ta' komunista seħħet. Jien naħseb iċ-Ċiniżi l-ħin kollu jippruvaw jilabu għadek il-logħba. L-Ewropa, il-mistoqsi, inti l-punt li qed qajjemu, l-Ewropa. Ja, ma nafx l-Ewropa għandix vuċi waħda. Jew hemm il-vuċi Ġermaniża, l-vuċi Italjana, l-vuċi. Allura diffiċli tgħid. Meta xi darba l-Ewropa tiġi jekk qatt jirnexxila, tieleb l-istorja tagħha. U tiġi entità waħda, imbagħad jew anke nistgħu nitkellmu. Però l-Ewropa għandek ħafna problemi. Però ma taħsibx li hawn pajjiżi ġo l-Ewropa stess li forsi huma attaċċati iktar lejn pereżempju ċ-Ċina jew lejn l-Amerika. Pereżempju? Pereżempju jekk għandek jiena pereżempju Malta. Ma nafx ta' nivvinta. Forsi qiegħed iktar peresti konna naħdmu ħafna maċ-Ċina, eċetera, eċetera, forsi għandna iktar relazzjoni tajba maċ-Ċiniżi, pereżempju. Jew issa li qegħdin naraw ekonomikament iktar b'saħħitha jisna iktar ħan iġbdu lejhom fis-sens għax kien jaqblilna. U l-istess il-pajjiżi li pereżempju jmissu iktar lejn in-naħa komunista li kienu komunisti forsi iktar ħajjiġbdu lejn iċ-Ċina. U għandek in-naħa l-oħra bħall-Ġermanja, Franza, eċetera, li ħajjiġbdu iktar lejn in-naħa Amerikana. Ma naħsibx illi, ma nafx, ma iċ-Ċina żgur qed tinvesti fl-Afrika. Jiġifieri għandek Tajlandja u għandek anke partijiet mill-Asja. Li l-Ewropej jilagħbu dik il-logħba, l-Ewropej jien naħseb inkwetati bil-Russja. Potenzjalment inkwetati. U b'dak li qed jiġri fid-dinja arbija, jiġifieri inti għandek is-Sirja u għandek issa l-Afganistan, mhux id-dinja arbija sewa, id-dinja Muslima. Imma li jinġibdu lej iċ-Ċina politikament jiġifieri qed tgħid inti?
anka f-sens ta' trades, eccetera, eccetera, forsi ikollok pajizi li ktar iċeqilbu lejnaħa u l-nies li ħarsu lejnaħa oħra. Jena sepp li tiġi xaġa automatika, f-opinjoni tijaj naħseb li il-pajizi, jekk jena per eżempju pala pajizi għat iktar viċin taċ-Ċina, jif ikolli iktar tendenzi li l-ammirazzjoni tijaj ħankun iktar biased lejn innaħa dik ċiniża. Inti jattajt għal-Ewropej tal-vant? All-Ewropej in ġenerali, ta' għandek, mela, immaġina, naqsmu l-Ewropa minn nofs, per eżempju, u għandek l-Ewropa tannaħa tal-lemin u l-Ewropa tannaħa tax-xelluk, meta għandek, per eżempju, Franza, eżatti, Frantu, aw, il-Vantu Punent. Mela għandek Ġermania, Franza, forsi l-Italja, forsi jmorru iktar lejn innaħa Amerikana. Għalkemm it-Taljani ukoll xettiku, għax naħseb ukoll jiġbdu lejn in-naħa Ċiniża, ma għamela jmorru lejn in-naħa Amerikana. U l-pajjiżi l-oħra jinnaf bħal Serbja, eċetera, jmorru lejn in-naħa Ċiniża. Jena naħseb pereżempju il-Baltiċi. Għax anka fitħaddin tagħhom, anka politikament, jekk huma iktar qisu dittatorjat anka fil-mod ta' kif pereżempju anka l-karattru tan-nies baqa' dak antik. Allura jaf jassimilaw iktar ruhom lejn in-naħa Ċiniża. Politikament allura. Anka politikament u anka bħala trade però. Naħseb li iktar tkun. Il-kummerċ immaġina li kulħadd jagħmel dak li jaqbilu, ġifieri m'hemmx qegħdin ifittxu qabel ma nkomplu se naraw se jiġri bil-pandemija, għax il-pandemija ħarbtet ir-rotot tal-kummerċ. Jiġifieri Ċina sadbati biha din. U d-dinja kollha sadbati. Però politikament jiena naħseb illi l-pajjiżi li huma qrib ir-Russja għandhom bżonn min jiddefendihom. Tkunx iċ-Ċina, tkunx l-Amerika, tkunx il-Ġermania. L-importanti li jiddefendu għax jibżaw, per eżempju, l-Baltiċi huma fissati li r-Russja titterġa' tidħol u forsi għandhom raġun, ma nafx. Imma l-Litwanja, l-Latvja, l-Estonja dawn iffissati, anke l-Polonja għandhom dal-biża' kontinwu li jistgħu jiġu invażi mir-Russja. Jekk iċ-Ċina tkunx lesta tiddefendihom, ma nafx. Ċina fl-aħħar mill-aħħar għaliex għandha tidħol fil-gwerra mar-Russja biex tiddefendi lill-pajjiżi Baltiċi, pereżempju. Fil-gwerra l-bierda kien jagħmel sens li l-Albanija titħabbeb ma' Ċina, għax l-Albanija kienet pajjiż fqir għandha bżonn l-għajnuna. Ir-Russja kellhom xi jgħidu magħha allura marru għandi ċ-Ċiniżi. Ir-Rumeni rridu li ċ-Ċiniżi biex ikunu indipendenti mill-Unjoni Sovjetika. Imma hemmhekk kellek u r-Rumeni kienu qed jiflertjaw mal-Amerikani. Ix fi hemmhekk kellek ċirkostanzi differenti dak iż-żmien. Illum il għaliex għandhom politikament itendu lejnaħa u mhux lejn oħra. Jiena naħseb illi bil-pandemija u bil-bidliet kbar li se jkun hemm fil-kummerċ sa naraw bidliet interessanti fuq livell ekonomiku u rridu naraw fuq livell politiku. Però ngħid il-verità, ma nħoss li nista' nesprimi ruħi biżejjed fuq dan is-suġġett li għaliex qegħdin f'mument anki ta' tranzizzjoni. U f'mument ta' tranzizzjoni trid altru tkun espert biex tkun tista' tesprimi ruħek b'mod li kun jagħmel sens għaliex bħalissa nħoss li il-moment huwa ta' tranzizzjoni appuntu jiena naraw se jiġri. Raptor Pre-painting. Jekk għadek ma fax fuq subscribe button, inħeġek biex tafasal issa. Ukoll, afas fuq l-ampjena biex tiġu notifikati kull programm li aħna jkollna diversi programmi
program interessanti b'nies vari u żgur li ħajkun hemm suġġett illi ħajolqot lilek. Malek, għafas fuq subscribe button, għafas fuq il-qam piena u narak waqt il-program. Grazzi. Jena studjajt il-liġi meta kelli 18-il sena dħalt għall-kors tal-liġi. U komplejt il-kors tal-liġi, eċetera, mbagħad għamilt ġviru wara l-LLD, għamilt masters. Imbagħad meta kbirt iktar, iddeċidejt li nistudja l-management ukoll u għamilt diploma mal-Università ta' Londra. U l-istorja, ġifieri mbagħad għamilt kors Oxford. Ma ħadd ma żamni, fil-verità li se tażamni il-flus għax kelli nħallas. U ma hawnhekk se niġu għattieni punt. Kelli nagħmel sagrifiċċju, ma ġifieri biex ħallas il-kors ta' Oxford. Ma kienx b'xejn. Issa daw ikunu mħallsin mill-gvern kif qed nipproponi jiena. Però hemm sistemi, jiġifieri llum inti tista' jew ilu qed tisti din tista' titlob borża ta' studju. Jiena li qed nara l-borża ta' studju ma li titħallas bħala lawn wara. Le, min nata borża ta' studju grant tinatalu. Però tkun qed tinatal kulħadd? Le, huma dawk li. Jiena bekk dik naħseb inti qed wassalni biex inwassal lek dak li qed ngħid estra. Iviva, għalhekk qed nagħmellek il-reazzjoni biex nippruva. Jiena nixtieq illi kulħadd ikun indaqs fis-sens. Mela dan jekk hemm dil-borża ta' studju ħadd ingħata lil kulħadd hekk. Però apolja mhux il-linja tiegħi no se noħodha. Hemmhekk dik hija l-problema kbira bej Žižek u Peterson. Inti qabel ma bdejna semmejt li qed li rajt id-dibattitu bejn. Interessantissimo. Imma l-verità ma nistgħux inkunu kollanda. Santik eżempju, pereżempju t-tifla tiegħi. Aħna ridna illi titgħallem iddoq il-pjanu. Meta kienet żgħira kienet tobdi, kif kibret ma ridtx iddoq iktar tal-imbierek pjanu u ddeċidiet li tistudja l-klarinett. Jiġifieri stajna nagħmlu qatt ma kienet sa tasal lill-pjanu tieħdu bis-serjetà. Għaliex? Għax iħasset li m'għandix talent tal-pjanu, mentri għall-klarinett tagħmel sforz u ddoq u sejra u xufteja ma nafx tagħmlilhom qalt li għax dritt tagħmlu. Iġviħat ma tistax x'tagħmel allura tgħid kulħadd trid iddoq il-pjanu? Le, ma naħsibx hekk. Le, mhux ta' bil-fors. Inti qed tgħid kull min irid iddoq il-pjanu għandu jkollu l-opportunità. Imma allura inti li qed tgħidu li l-edukazzjoni għandha tkun b'xejn għal kulħadd. Akku. U x'qed nifhmek x'hemm? Akku, dik waħda mill x'ismu issa. Li importanti ħafna naħseb. Fl-Ewropa hemm pajjiżi fejn huwa hekk. Aw Malta hekk kienet, issa daħal il-kunċett u l-mudell Ingliż. L-edukazzjoni saret impriża, però jien niftakara. Jiena għandi minn hawn Malta għandi żewġ masters. Ma ġewx jiswewni kemm ġew ħmerija ħallas ili li għamiltom. Meta mbagħad għamilt masters Londra, ġi eluf ta' liri jew euro jew x'inhuma. Jiswa l-eluf. Għax l-Ingliżi għandhom il-kunċett tal-edukazzjoni bi-ħlas, tal-edukazzjoni bħala industrija. Però fejn posti toħrajn fl-Ewropa fejn il-fiż li tħallas ikunu żgħar ftit mijiet pereżempju, illi kulħadd jiflaħ iħallashom. Jew ftit mijiet insomma billi tissellifhom m'intix sa tiftaqar, mentri l-Ingilterra biex tagħmel masters li trid 30,000 jew biex tagħmel PhD trid 100,000. Jidir li dawn huma l-figuri, I stand to be correct, imma jidir li huma l-figuri, hemmhekk tibda tħossa. Da żgur li tħossa. Jiġifieri l-ġustizzja fil-edukazzjoni għandha tkun li l-edukazzjoni tkun miftuħa għal kull min għandu l-intelligenza. Issa, hemmhekk tiġi mhux biss l-intelligenza imma anki it-tendenza. Pereżempju jiena semmejt it-tifla tiegħi m'għandix tendenza għall-pjanu, għandha tendenza għall-klarinett. Fil-mużika. Dak ġibt eżempju, fil-ħajja jista' jkollok nies għandhom tendenza lejn ħaġa u mhux lejn oħra. Inti jgħidonok qed tgħid, min għandu tendenza għandu jingħata l-opportunità li t-talenti tiegħu jista'. Għax dejjem mhux bil-forsi jista' għax għażilt il-professjoni ta' tabib. Bil-forsi rrit niqpa lejn tabib, rrit niħu trade li diħan iħoda extra, jisni sit part-time miħom. Tista. Imma, tista, veru, kif għedha tista,
Pero ġiġa bdejna l-paga mux ta' kulħat tija l-istess. Il-fir jekk inti ħadda l-kors u komplejt avvanza. U għatajjeb ta' ġifiri, tifimni xħazin. Pero xorta ma bdejnix minn fuq l-istess level. Palek senjur u jena fqir. Ġiġa bdejna li mux edin. Ġifiri ġiġa bdejna. Mela jgħan ibdew li kulħat tu għal-istess. Għalli t-telli għatibda kulħat tu għal-istess. Mbagħad nistgħu navvanzaw minn hemmhekk. Dak l-argument huwa argument f'saħħtu f'sistema. Bħal min dik Ingliża fejn trid tħallas u dik Amerikana fejn trid tħallas. Fil-pajjiżi fejn ma tridx tħallas jew trid tħallas verament ftit. L-argument jaqbad triq oħra. Jiġifieri jien naħseb dawk il-pajjiżi li trid tħallas ftit tal-edukazzjoni huma l-pajjiżi li aħna għandna nimxu mal-mudell tagħhom. Aħna ġralna u għalhekk nirritorna għall-punt tiegħi li aħna rridu nifhmu min aħna. Aħna maħniex ex-kolonja tal-Karibew, aħna pajjiż mediterranju b'kultura tagħna. Din li rridu nagħmlu dak kollu li jagħmlu l-Ingliżi, stupidità. Jiġifieri issek l-Ingliżi joħorġu bil-patata barra, aħna sibda noħorġu bil-patata barra wkoll u noqogħdu nixxemxu nuru l-patata l-kulħadd. Jekk l-Ingliżi issa sa jibdew jien naf iħallu l-barbetta twila u naħal oħra bla barbetta, hekk se nibdew nagħmlu l-irġiel. U jekk in-nisa Ingliżi jibdew kollha jien naf jagħmlu l-make-up b'ċertu mod. Aħna għandna ġralna bħala Maltin illi kull ma jagħmlu l-Ingliżi tajjeb. L-Ingilterra għandha problemi tal-biża. L-Ingilterra għandha sistema ta' trasport pubbliku tal-qamel. L-Ingilterra għandha sistema ta' toroq xi toħroġ barra minn Londra. Kemm meta kont Oxford kont nidħol bl-ajruplan, nikri karozza u nsuqsa Oxford. It-toroq diżastru li rajt l-Ingilterra li kellha nofs id-dinja tliet kwarti tad-dinja tagħha. Daw kollha hawn maħmerijiet li l-Maltin iffissaw rridu nsiru bħall-Ingliżi. Ma rridu nsiru xejn bħall-Ingliżi. Aħna li jeħtieġilna u nsibu l-identità tagħna. U l-identità tagħna hija taħlita tal-ħafna identitajiet Ewropej. Dejjem hekk konna, għax taħt il-kavalieri hekk konna. Predominantement Italo-Franċiżi, għax kien hemm influenza kbira Franċiża u influenza kbira Taljana jew Sqallija, u baħadna biċċiet minn hawn minn hemm għax anki Sqallija u l-Italja ħadu minn hawn minn hemm. Imma li din niffissajna rridu nsiru bħall-Ingliżi. Kulħadd irid jitkellem bl-Ingliż, u ħadd m'għandu ħila jitkellem sew bl-Ingliż. Din li ffissajna li għax l-Ingilterra jagħmlu tali ħaġa aħna rridu. M'għandniex l-istorja tal-Ingilterra. Ma għandniex il-kultura tal-Ingilterra, ma għandniex Ingliżi. Imma trid tkun professur di biex tifhimha. Hawn min fostna għandu dem Ingliż jiġri fil-vini tiegħu jew dem Irlandiż għax is-suldati kellhom it-tfal għax ċerti Ingliżi żewġu mal-Maltin. Jien għandi kuġina nofs Angliża. Ejja, ma xi jfisser dan? Allura sirna Ingliżi? Le, għaliex? Għax hemm min iż-żewġ barranin oħrajn. Maħniex Ingliżi? Iġvidin il-fissazzjoni għax l-Ingilterra għamlet dal-modell. Iwa, ma l-Ingilterra, skużi, għajdilom il-min daħħal dan il-modell li trid tħallas għall-edukazzjoni. L-Ingilterra, per eżempju, f'dak li għandu x'aqsam mal-Mart Tropiku, hija n-numru wieħed fid-dinja, għax l-Ingilterra kellha imperu mad-dinja kollha. Mela allura kienet tibgħat ix-xjenzati, mhux xjenzati biss, kienet anke tibgħat nies oħrajn. U jġibu l-pjanti minn kull fejn imur xini jew ġifen jew vapur Ingliż, kien hemm min jagħmel kummerċ, jinżel iqasqas il-pjanti, il-weraq u l-fjuri u joħodhom lura l-Ingilterra fil-ġonna botaniċi, fl-iskejjel tal-Mart Tropiku. U l-Ingilterra kisbet għarfien l-iskola tal-Mart Tropiku tal-Università ta' Londra hija fost laqwa fid-dinja. Għaliex, mhux minn hawn id-dinja. Jekk l-Ingilterra kellha il-tentakoli tagħha ma' kullimkien, Malta kif tista' tikkompeti? Għaliex l-Ingilterra hija n-numru wieħed, għaliex Oxford hija l-aqwa università fid-dinja? Jew it-tieni. Għaliex hija saħansitra aqwa minn Harvard? Għaliex Cambridge hija t-tieni jew it-tielet l-aqwa fid-dinja? Mela għaliex dawn l-universitajiet kienu l-universitajiet ta' ċentru imperjali. Illi ġab l-esperjenzi mid-dinja kollha. Dittikka ta' Malta. Kif min fejġibni għalli san ikkompetu? Da' zgulli l-Ingilterra tiflaħ li l-ek toħodlok
30,000 sterlina biex tagħmel kors hemmhekk. Issa, qabel ma nkompli. Mario Vella fil-ktieb tiegħu Reflections in a Canvas Bag jagħti ċamata lill-Universitajiet Ingliżi u jgħid li huma li ma jiswew xejn fil-fema ta' Mario Vella. Hemm ħerarkiji fl-iskejjel ukoll. Ażgur, ażgur għandek l-iskejjel għaw il-boarding schools daw kol. Mario Vella li ġab masters mill London School of Economics un bat għamil il-dottorat tijaw Humboldt, il-Berlin, seta għabbel iż-żewġ universitajiet. U Mario Vella għandu dil-impressjoni li forsi hija ġustifikata u kol. U xinu però, jekk l-Ingilterra tiflaħ titlop il-flus, u l-Ingilterra ma titlobx l-istess flus lil-kulħadd, lill-Ingliżi titlobhom tant, lill-barranin titlobhom iktar. Tiflaħ tagħmilha imma għax l-Ingilterra għandha. U l-Ingilterra tnisħaq l-Ingilterra mhux Wales jew Scotland jew. L-Ingilterra għandha tradizzjoni li jinbniet dawk l-Universitajiet l-antiki il għaliex kienu qed iġibu l-esperjenzi minn madwar id-dinja kollha. U kienet l-Ingilterra ċentru imperjali. Ħafna l-Universitajiet li mbagħad faqsu fl-aħħar 40 sena dawk li jgħidulhom ir-Red Brick Universities, dawk japprofittaw minn reputazzjoni tajba tal-oħrajn. Palment l-Italja, peress li għandhom reputazzjoni tajba fil-moda, anki biċċa ċarlatan li ma jiswa xejn jgħidlek made in Italy. Imma mhux Gucci jew Armani, jgħum biċċa xi ħadd. Hawn ir-Rumeni, pereżempju, qegħdin issa jattaparsi huma Taljani. Ara il-ħażen fil-kummerċ. Ir-Rumeni qegħdin joħolqu ditti bismijiet pseudo-Taljani u jżommu l-flus tat-Taljani. It-Taljani mela irnexxielhom jibnu brand fil-moda. Aw xi ħaġa il-moda Pariġina forsi hija tħabbata ma' dik Taljana, imma fil-verità Armani, Gucci, Dolce Gabbana, min hemm iktar fil-moda, daw tal-moda u xejn. Tal-moda, tal-moda. Min ħabbata magħhom? Min ħabbata magħhom? Ma għid li ditta waħda Angliża li tħabbata magħhom. Qas waħda m'hemm. Għaliex it-Taljan. Fl-ikel. Barilla, Rana, Giovanni Rana, qed nagħmel ħafna reklami. Hawnhekk tista'. Sorry. Hawnhekk tista'. Imma jiena mhux qed nagħmel proprjament mhux qed nagħmel reklam, qed nitkellem għaliex dawn semmili ditta waħda Angliża tal-ikel. M'hemmx. Il-Franċiżi, per eżempju, għandhom il-Panzani, qatt smajt Panzani, Panzani għamel laġin. Huwa Taljan li mar Franza. Taljan li mar Franza, qatt smajt bih inti Panzani, qatt, u min tista' tisma' bih. Imma Rummo u De Cecco u daw għandhom it-Taljani tantu huma tajbin flaġin. Li inti għandek laġin tal-massa bħalmu Barilla li b'żewġ euro tixtri pakket spaghetti. Imbagħad għandek laġin li trid 10 euro biex tixtri 9 kilos. Spaghetti jew penne jew xi jkunu għaliex. Il-għaliex ikollhom il-kontenut tal-proteini li jkun pereżempju 12%. Il-grano di semola, pereżempju. Jużaw ċertu tip ta' qamħ, jużaw ċertu tip ta' bajt meta għandek il-pasta freska u l-pasta asciutta. Saħ jiġifieri Italjani inti għandek l-Italja. Fabriki tal-aġin bħal Barilla li jagħmlu miljuni ta' kili ta' tunnellati ta' ħaġin. Imbagħad għandek oħrajn żgħar, Sqallija pereżempju, li jagħmlu lek 500 tunnellata u jieqfu, imma l-kwalità tkun straordinarja, jbijawha biss lir-ristoranti pereżempju, il-produzzjoni tagħhom. Mela t-Taljani tant għamlu investiment intellettwali, ħolqu prodott straordinarju. Sqallija jiena naf fabrika li jagħmlu l-aġin biss gluten free, ma jagħmlux aġin ieħor. Gluten free u qed jippenetraw l-isqallin tant huma tajbin fl-aġin, inaqdu bejniethom għamlu konsorzju biex jesportaw lejn Amerika. L-ebda Ingliż ma jista' jħabbata u jista' jmur Taljan jiftaħ l-Ingilterra, l-ebda ħadd fl-Ingilterra musa jħabbata ma' Taljani fl-aġin. Jista' jkun l-ar pakketta. Imbagħad preċiż. Imbagħad ikun hemm dak l-imbeċil li qasjaf. Laqqas jaf kif iħallat it-taħlita. Imma jikteb made in Italy. U xorta jsib suq, għaliex, għax huma għandhom il-made in Italy. U l-made in Italy x'inhi? Il-ġilda,
l-abbiljament, l-ilbies, l-ħġin u l-ġojelleria. Għandhom, għandhom xismu? Għandhom l-ġojelleria. Ma mux daqsek rinomata daqs. Ma għandhom, orefiċi, dawk li għadmu d-deb, mux taċċajt. X'għamlu l-Taljani mbagħad fil-karozzi? Għax indunaw li mhux saħħabtuha mal-Ġermaniżi, inti l-aqwa karozzi li għandek fl-Ewropa huma Ġermaniżi. Naqblu. Ħarġu mhux biss issieħbu le. Ħarġu bil-marki, bid-ditti tal-karozza tal-lussu. Il-Ferrari, il-Lamborghini, il-Bugatti, il-Maserati. Maserati 200,000. Ferrari 250,000. Ferrari jimma mhux ixtri waħda tan 1980. 10,000. U tixtri Ferrari. Ma tiswa xejn. Jiġri huma x'inhom xilhom jagħmlu. Il-Fiat ma tistax tħabbata mal-Mercedes, tagħmel x'tagħmel, laqas l-Alfa Romeo ma tista' tħabbata mal-Mercedes. Ara kemm jisabiħa l-Alfa u tkarwat, tieħu pjaċir tisma' dak. Ma tħabbatix ma' Mercedes. U ma nnexxilhomx it-Taljani jidħlu f'dak is-suq, x'għamlu? Ħolqu suq ieħor. Dak tal-Ferrari, Lamborghini, eċetera. Il-karozz Aston Martin, xorta ma tħabbatiex mal-Ferrari, tara Aston Martin u tara Ferrari, inti għajnek fuq il-Ferrari morru, jew Lamborghini. Il-Ġermaniżi, il-Ġermaniżi għaz biss għandhom karozzi li ħabtu għamħom daw. Il-Franċiżi xej. Avolja għandhom il-Citroen. Renault. Ma Citroen għandhom dejjem ikollhom xi idea teknoloġika ġdida. Xorta ma. Għaliex? Il-ġobno, il-ġobon, il-ġobnijiet. Il-Franċiżi jgħaddu lil kulħadd. Imma huma biss għandhom il-ġobon għandek il-feta cheese tal-Greċja. Iġ f'daw il-pajjiżi ħolqu brand. L-Ingliżi ħolqu brand fl-edukazzjoni. Kif ħolquha? Il għaliex kellhom imperu. L-imperu ġabilhom l-ikbar intellettwali tad-dinja, ġabilhom l-esperjenzi tad-dinja. Allura jitolbu l-flus. Malta x'il-marelli għandha. Jien mhux qed nifhmu l-mudell. Allura li f'Malta min irid ikompli jistudja, irid imur jagħmel masters tiġi 4,000 fis-sena kemm hemm 4,000 fil-kors kollu. Ma naħsibx li hija ħaġa sew. Jiena naħseb jekk qed nifhem il-punti jak naħseb daw wieħed mill-punti tiegħek x'qed tagħmel diversi punti inti. Kek bniedem irid jagħmel masters, ma għandu għandha tiġi 300 fis-sena u daqshekk. Mela bniedem bil-familja jiflaħ 4,000. Jiena iktar milli x'ismu, milli onestament ħanejt, issa m'għandix jgħid fil-kaxxa ta' Malta. Però li għandu jkun b'xejn. B'xejn astħall, as ikun hemm fi u ħanejtlek issa li trid tagħmel isir pereżempju bħal eżami. Biex niddentifika n-nies illi vera jriduh dan il-tip ta' kors, per eżempju, jisir xi ħaġa forsi basic knowledge, eżempju, fuq x'ismu. Per eżempju, kemm għandek nies li huma dilettanti, però per eżempju dilettanti mechanics jisewwu l-karozzi hekk, però xogħolhom mhux mechanic għax hu jaf illi xogħol ieħor ħajqallaw iktar paga. Mela għandek bniedem tajjeb għandek asset kbira. Li kieku beda bl-istess paga daqs kulħadd, issa jista' b'dan il-kors ħajavvanza ħafna iktar. Però tinsiex mhux kollox għandu l-paga, hemm professjonijiet fejn m'hemmx paga daħħal dak li ddaħħal. Pereżempju l-avukati, hemm avukati jżommu jew hemm professjonisti oħrajn għax ikollhom ir-reputazzjoni, jżommu iktar minn ħadd ieħor. Renzo Piano perit. Anki perit li jem fraħal minsi minn kulħadd fiħtas għallija perit. Jemma Renzo Piano joħroġ kontijiet tal-miljuni. Dak il-perit f'dak ir-raħal żgħar joħroġ kontijiet tal-mijiet. Għaliex għax Renzo Piano għandu isem. Għaliex għandu isem. Għax huwa tajjeb. Jew in-nies jaħsbu li hu tajjeb. Però jekk inti għandek in-nies li huma kulħadd tal-istess livell, fis-sens kulħadd li huma li jaffordjaw l-istess tip. Titlef l-inċentiv. U ma jibqgħux, għax inti biex tistudja biex issir tabib. Trid taqla' fwiedek, ġifieri tabib ma jsirx kulħadd. Tabib. L-istudenti tal-mediċina għandhom kors jibes ħafna. Ħafna jinaħseb huwa
jekk mhux l-iktar wieħed ibes, imma qed mal-quċċata tal-ebużija, għaliex it-top dawn l-istudenti tal-mediċina jridu jkunu jafu. Jridu jidraw. Ħarsu lej bniedem u kemm jista' jkun malajr jaraw x'għandu. Allura jridu jitalmu ħafna affarijiet blamment. U jridu jitalmu jwieġbu b'ċertezza malajr. Professjonijiet oħrajn m'għandekx bżonn dak l-istress kollu. Iġifieri. Però l-istess min li jagħmlu daw biex jistudjaw għall-nurses, eżempju. Għalfejn qed iċċaħħad milli kollha paga l-istess daqs avukat. Għax di l-istess avukat ħaj Moranda biex tinqeda. U hija kif ikollha bżonn xi ħaġa żgħat Moranda avukat. Ja, eżatti. Allura jkun hemm l-istess. Bejn il-professjonijiet diffiċli naħseb, qed nifhem ta' inti x'inti tgħid. Il-problema taf x'inhi illi l-avukat imma tikkonsidra din. Kemm hi l-paga tal-avukat li jaħdem għall-gvern? M'għandux pagi fenomenali ta'. Jiġifieri ma naħsibx li hemm differenza, blamment ma nafx ngħidlek x'inhu mal-pagi, imma ma naħsibx li hemm differenza daqshekk kbira, forsi hemm differenza u x'aktar x'hemm. Imma ma naħsibx li daqshekk kbira bej avukat junior li daħal jaħdem mal-gvern u nurse. Probabbilment hemm, probabbilment. Imma ma naħsibx li daqshe kbira, għax qed jaħdmu mal-gvern. Jiġifieri il-gvern il-pagi li jagħti huma dak il-unions iridu jiġġieldu għalihom dawk biex jollhom. Imma kif appena l-gvern jolli l-pagi, kulħadd ikun irid jolli l-pagi. Kif kulħadd ikun irid jolli l-pagi, il-pajjiż jitlef fil-kompetittività. Allura għandek daqsxej problema li waħda twassal għall-oħra. Fil-privat, kuna ħafna avukati għadhom qed jibdew jiġu sfruttati, jitħallsu biċċiċri. Għax dak li kunet jgħidlek l-avukat iż-żgħir qed jitgħallem. Jagħmlu xogħol ta' sigħat twal, mhux kollha ta' hemm min jitħallas tajjeb, imma min jitħallas biċċiċri. U jħossuhom sfruttati. It-tobba li jilħu l-ewwel sentejn meta jkunu qed jagħmlu l-housemanship jaqalgħu paga li ma naħsibx li hija xi ħaġa stratosferika u jaħdmu sigħat. Ġili jagħmlu lek jumejn tlieta ma jorqdux, jew ta' parsi raqgħad siha mar jaħrab hekk jorqod siha f'kantuni f'kurfrokna biex ma jikkrollax u ma jikkollassax. Jiġifieri ma naħsibx li naħseb kieku b'dan il-xismu naħseb jinqataw daw l-affarijiet. Ma nafx ta' qed inkun. Però jien li nibża illi tneħħi l-inċentiv għax dak li jkun jgħidlek, jien għalfejn din istudja da kollu biex naqla l-istess paga ta' xaħat l-istudja jgħidlek. Jista' jkun l-istudju ikun indaqs. Ikun hemm żmien stipulat ta' fejn isma'. Jekk inti pereżempju tabib trid tagħmel 5 snin. Ma nafx kemm idumu. Meta kont l-università jien 5. 5 snin. Mela jekk tabib juħu 5 snin, inti biex tilħaq teacher. Għandek lestin minnhom fuq studio fuq bażi ta' teacher. Għandek sena minnhom titgħallem kif jennaf ikun hemm ċertu korsi soħra li fl-istess ħin jistgħu jassoċjaw jew ma' teacher stess jew. Però għandek basic li trid tqis. Mhix biss l-ammont ta' studju, apparti ma nerġa' ngħid li naħseb kif jistudjaw it-tobba ma jistudja ħadd. Cioè, mux it-tobba, l-studenti tal-medicina. Kif jistudjaw daw, naħseb ma jistudjaħat. Milli naf jien, meta kontadni l-università, daw li kienu jistudjaw l-medicina, ija mix xalata, ija jibsa. Pero għandek oħra mbagħad, it-tabib jekk jieħu żball, jista' joqtlok. L-għalliem jekk jieħu żball, fil-lezzjoni li jmiss jista' jikkorreġi ruħu. Per eżempju, jekk jien waqt li kont qed inkellmek fuq. Però jekk l-edukazzjoni kienet ħażina minn dok inti fel u li ma wasslitux biex jilħaq tabib. Alright, ejja ngħidu mela qed imur qed jagħmel l-level tal-chemistry u l-għalliem tal-chemistry il-formuli tal-organic chemistry qed jagħmlu kollha ħżiena. Mi jiex ħaġa bla rimedju. Mela jgħan għajdu, jiena timmur għal-lezzjonijiet tal-chemistry u l-lecturer flok illi jispiegali, jew il-teacher xinuf dak il-level, flok li jispiegali illi il-ħadita għandu
jidilli plus 2 plus 3 il-valenza tijaw jivvinta li għandu plus 7. U jina għarra nejt mela FI 7 plus mela jissadit jiġi FI 207. Mela niprofa niftakar il-chemistry ta' meta kelli 16 sena. Jekk għaddejt il-ħmerijiet nitlob maħfra. Ekk id-ditt teacher idaħħal li l-frasi li l-ħadit. Li jini dilli menta il-ħadit għandu plus 2 plus 3, għandu plus 7, jinneħel mill-eżami. Jekk nkun għadni tifel tal-iskola missieri jista' jfittxu jekk irid. Naħseb iktar prattika jibatni għand għallim ieħor, jew f'iskola oħra u nerġa' nagħmel l-eżami. Imma jekk tabib jieħu żball u flok ma jqabbad li jagħmel lil pacemaker flok ma jagħmluli ġo qalbi jagħmluli ġo f'wiedi. Jirrit kun għaltru tuba, ma jena jidu jgħamela di. U jibatni n-naħal uħra, għandix rimedju jien. Allora dak li jgħamel it-tabib, għandu konsegwenzi, ħafna iktar gravi minn dak li jista jgħamel għallim. Issa, ma jfissirx li għallim ma jistax iweġġa psikologikament, per eżempju, jew joqtollok l-imħabba għal-sujġett, b'mod totali. Jista jagħmel għadik. Jew li ma tgħaddix mill-eżami u twassal għal suġġidi. Għax għalhekk. Imma minuta biex xi ħadd ma jgħaddix minn eżami u jasal għal suġġidju. Jiġifieri kien hemm problemi li jmorru oltre l-għallim. Jew li t-teacher ma jwasslux għal xogħol li ħajtih il-paga biżejjed. Li ma jkunx jista' jkollu familja, jew li. U jiena naħseb għax li timmotiva pereżempju, għax qed forsi jkollhom lack of motivation. Jekk tagħmel il-pagi ta' kulħadd tindaqs iva. Jiena naħseb li n-nies timmotivahom iktar. Għaliex. Għax isma, jekk jiena ħanitlaq ħanitlaq minn fuq l-istess livell ġiġa. Alright. Mhux minn fuq livell ieħor, jiġifieri jekk ħanibda kompetizzjoni, jekk jiena rid intellaq miegħek. Għal-tabib. Ma meta jkollna 16 u 18 mhux kulħadd mill-istess livell jibda. Ħanejdek naħseb jekk inti tkun tixtieq tagħmel kors, għaliex badna mat-tob. Ta' tabib. U li ma tistax tħallsu biżejjed. Pereżempju, jew m'għandekx flus biżejjed għax inti l-familja tiegħek iktar sinjura minn tiegħi. Bħalissa din ħallsu t-tobba. L-istudenti tal-mediċina, sorry. Għamela għaw Malta li hija, għaw fis-sens naħseb biex jismu ma jidilix li hemm flus. Imma barra iva. Barra iva. Imma hemm il-boros ta' studju. Imma kulħadd għandu l-dik ta'. Però nirritornaw dak li għandek din ngħidu l-ewwel, dak il-mudell Ingliż. Bnadi oħrajn m'hemmx għalfejn tħallas dawk il-flus kollha ta'. Bnadi oħrajn, pajjiżi oħrajn għandhom edukazzjoni iktar egalitarja u inqas industrijali, għax huma l-Ingliżi jagħmlu l-industrija tal-edukazzjoni. Jifier taħseb li ġiet industrializzata. Iva. U l-Ingilterra għandek ukoll ħaġa oħra, għandek ħafna ideoloġija fl-edukazzjoni. Jiġifieri. M'hemmx fil-waqt li għandhom ħafna universitajiet, m'għandekx universitajiet li bħalma inti l-ewwel kontettajt. Ħanorbod żewġ idejat flimkien. Bħalma inti l-ewwel kontettajt, ċerti f'Malta jew f'Ewropa jew fejn ikun, għax m'għandux ikun hemm żona waħda ta' pereżempju in-naħa ta' tisfel ta' Malta jkollhom ideoloġija partikulari. In-naħa ta' fuq ikollhom ideoloġija oħra, in-naħa taċ-ċentru. Għatta li xmandu xikun ek. U jek kien jistenna li bħafna universitajiet kien sa' jġri ek, illi sa' jkollok universitajiet illi kunu konservativi, universitajiet liberali, universitajiet insara, universitajiet misilmin, fil-verità, kważi l-universitajiet kollha, imma di mhux l-Ingilterra biss anki bnadi oħrajn ġrat, abbraċċjaw l-ideoloġija liberali. Fi Franza fi żminijiet oħrajn, kienu abbraċċaw il-komunizmu. U jekk ma tkunx komunist bħalhom ma għandekx ċans laqas jekk jinżlu x'jinżlu mis-sema jisfnu, ma għandekx ċans tingħata impjieg fl-università. U l-Ingilterra ħadet din l-iżvolta illi jekk ma tkunx liberali, l-Ingilterra, pereżempju, f'università minnhom. Ma niftakarx iżgħat li ma waħda, hemm waħda tgħallem
Is-satanizmu. Għandha kors ta' satanizmu tilbes isa waħda minn dawk tal-heavy metal tal-80s li ta' parsi satan, li kienu ta' parsi segul satana. U di tallem is-satanizmu. Satanizmu u femminizmu jew xi ħaġa. Għaliex għax basta kontra l-kristjaniżmu, għax hemm fl-Ingilterra tnajt. Jiena nħoss forsi jiena żbaljat, jiena nħoss hemm kurrent qawwi anti-nisrani. Iġviri flok ma l-Ingliżi id-diversifikaw it-tip ta' edukazzjoni li jagħtu, kulħadd ġietu r-reba u għalu għaw nistgħu nagħmlu flus kemm irridu. Mhux kollha kellhom suċċess, iġviri kien hemm universitajiet kważi fallew. Jidhirli St. John, Università ta' St. John, kienet fallijiet u mbagħad salvawha. Iġviri kien hemm universitajiet li fallew, imma l-maġġoranza tagħhom jagħmlu flus. Għaliex? Għax jisfruttaw in-networks li kienu fl-imoddi tal-imperu. Mela allura jmorru Afrikani, Asjatiċi, Arab tal-Medju Orient, tal-Vant Nofsani, jmorru jistudjaw jom fuq flus kbar għax jmorru l-ura f'pajjiżhom u għax għandhom digri mill-Ingilterra allura. L-Ingliżi qed jagħmlu balla flus minn hekk. Malta qiegħda tagħmel il-flus. Nittama li jittama l-flus, billi tipprova tiġbet il-dawk li ma jmorrux l-Ingilterra, bl-istess model. Jalla, jirnexi. Pero jien naħseb li l-ġustizja għandha titlob dak li jittajt inti, ġifiri dak li jkun, mandux jisib il-ħerdil. Issa ġitni f'moħħi, per eżempju, għax l-ewwel semmejna forsi ġiex professjonijiet illi huma pjuttost hekk, jekk ngħidlek farmer, eżempju, illi daw kemm in-ners u kemm it-tabib irid minnu. Però da ma marx l-iskola. Ma marx l-iskola forsi trabba familja li fuq farm. Però daw iridu minn farmer. Għalfej u għam ċaħat mill-li kollu paga daqsat tiħor. Ma naħsibx illi bidwi u għam ċaħat mill-li kollu paga daqsat tiħor. Bidwi. Għax ma jistax jaħdem u jmur l-iskola fl-istess ħin. L-Unjoni Ewropea tagħti s-sussidji li l-bdiewa. Biex iżommu maddejjin. Franza tagħmilha, Franza tissussidja ħafna lill-bdiewa tagħha. Inti tiftakar bħali meta l-bdiewa darilhom m'għandhomx biżejjed sussidji qabdu tractors u marru fit-toroq. L-Italja kemm ilu sentejn li tajlu, jew forsi anke iktar issa, kien hemm il-produtturi tal-ħalib kellhom darilhom li mhux qed jaqlaw flus biżejjed, marru bil-ġarar kbar, ċilindri kbar tal-ħalib, urmew il-ħalib fit-toroq tal-biki tara dak il-ħalib kollu jinħela, imma daw kienu qed jagħmlu punt, kienu qed jgħidu m'għandniex dħul biżejjed. Imma dik hija organizzazzjoni tas-soċjetà mbagħad, idealment kulħadd għandu jkollu mill-inqas paga biex jgħix mod deċenti, mill-inqas. Però mbagħad laqas ma tista' inti tneħħi l-possibilità tal-inċentiv, jiġifieri bidwi għażien. U bidwi ħabrik, għandhom jaqalaw l-istess, dak il-bidwi li jqum fl-erba ta' filgħodu, tlieta u nofs ta' filgħodu, jmur l-għalqa, u jibqa' l-għalqa sa' tard bil-lejl, u jmur id-darb daru nfarrak. Dak għandu jaqla l-istess flus daqs li jħol li mar fid-disa għati ħammel snien u jħares lej jisħab u jimmaġina dik isħaba jisa l-jumfant u l-oħra jisa gardel. U bat mar id-dar, u għati għara t-televizjon, u bat. Għat għaxxar il-leħja biex jamela bil-forma. Għandhom xie għalaw l-istess, it-nejn huma bdiewa. Iġifieri fil-waqt li jien ma nara xej li nissussidjaw il-bdiewa, per eżempju, ma nara xej ħażin anzi nixtieq nissussidjaw għax marriċ l-agrikoltura Maltija tiegħek. Allura bniedem. Imma laqas m'għandi nimponi li jaqalaw l-istess. Allura bniedem li ma jaħdimx. Għalfejn jiena rid inħallas. Biex ma jmux bil-biex ma jmurx għall-xogħol. Le, mhux qed inħallsu biex ma jmurx għall-xogħol. Dak illi ma jriċi mur għax-xogħol, dak qed jisraq is-sistema. Imma dak li ma jistax isib xogħol, jien ma rridux imut bil-ġuħ. Ma rridux isir ħallil, ma rridux jaqbad is-sokor, ix-xorb u jiskeru da. Imma dak illi hu brikkun u jgħidlek sena noqgħod il-pjazza. Jgħum il-gardel ġitek l-ideja kollhom il-gabjetta. Dak li tgħod bil-gabjetta b'ta' żebbuċ jew bl-amorin, mhux l-amorini kollhom ta' żebbuċ jew
U joqgħod jisma' l-għasfur jgħanni. Umbagħad joqgħod in essensu żgħin għalew. Joqgħdu jqassu fuq in-nies, imbagħad imur lura għad-dar. Dak m'għandux jitħalla jagħmel hekk, imma l-ieħor illi, pereżempju għandu 58 sena, u ħadd ma jrid jimpjegaħ. Mhux ma jrid jaħdem, da għandu 8 dak għandi ħalli ħemmut bil-ġuħ. Ma aħna l-paga għax naħseb dieq. Tiġi mill-li tlifna l-kunċett tal-paga l-fejn iħduha. Meta aħna l-paga fl-aħħar mill-aħħar kienet il-punt illi nieħduha biex nieklu biex ikollna basic living. Le, mhux basic living. Il-paga toħodha biex tgħix. Mhux biex ikollok basic living. Biex tgħix, okej, forsi għandek li kellu x-xogħol. Le, il-paga biex tgħix skont il-valur tax-xogħol li qed tagħti. Imma għax il-konċett qed tagħmel punt importanti ħafna. Imma kompli issa nirreġistri. Jiena naħseb illi mela jekk għandek bniedem li l-istess huwa żien, eċetera. Però qed idaħħal il-paga li jistoq fis-sens tgħidli alright, mhux qed jaħdem, eċetera. Però dal-paga qed tingħatalu biex jiekol u jixrob. Servizzi soċjali dawk, mhux paga. Ma mhux kull xahar tidħol ukoll. Imma l-paga hija. Il-paga hija. Ekki, para kelma hija servi, però fil-verità hija paga. L-paga hija ħlas tax-xogħol li inti għamilt. Is-servizz soċjali jgħinuna li tagħtik is-soċjetà biex inti ma tmuġ bil-ġuħ u bil-bart. Jew li ħallasa dak il-bniedem li kienet jaħdem ħafna wkoll. Mhux għalhekk lieħor li ma jagħmel xejn joqgħod il-pjazza jilha bil-gardell u taż-żebbuġ. Dak għandu jiġi arrestat. U għalhekk naħseb li issa x'ismu li jekk inti għandek in-nies kollha din jaqgħu l-istess u jiena komplejt il-courses biex navvanza iktar, mela dan ma jistax igerger illi jiena ma tajtux l-opportunità li nibdew on the same level. Imma permetti li. Ta' 18 inti tista' tmur l-università meta trid. Jiġifieri ħanerġgħu lura għal punt hawnhekk. Jekk il-kors l-università għandux ikun b'xejn. U probabbilment iva l-korsijiet għandhom ikunu b'xejn. U naħseb il-korsijiet tal-inqas f'livell ta' undergraduate. U ma bxej, korreġini għak jina zbaljat, u ma l-level ta' master. Minix ċert, onestament minix ċert. Iġifiri l-level primarju ta' edukazzjoni terzjarja, l-level primarju ta' edukazzjoni terzjarja. Jien naħseb li jemmek f'Malta u ma bxej. Iġifiri jemmek ma nistax nikkritika, li nista' nikkritika illi fl-Ingilterra, illi biex bniedem iġib bachelors, irid jiftaqaru jew ifaqar il-familtu. Iġifiri jemmek. Ma naħsibx li l-Ingliżi qed jimxu fair, ma l-Ingliżi qatt ma kienu fair. Is-soċjetà Ingliża mhix soċjetà fair. Difatti the Black Manifesto. Ekku. Nagħmlu x'ismu. Karl Marx ħaseb li r-Rivoluzzjoni Komunista saseħ l-Ingilterra. Mhux ir-Russja. Hemm stennija saseħ għax is-soċjetà Ingliża mhix fair. U difatti jekk inti segwi. Jew aħjar issa mhux issegwex issa għaddiet. Ma jekk tistudja d-diskors kollu li sar fi Brexit, fil-kampanja ta' Brexit, x'ismu Farage u l-oħrajn tan-naħa tiegħu, dan li kienu qed jgħidu meta kienu qed jitkellmu dwar the little people, tiftakar? Dak li kienu qed jgħidu, kienu qed jgħidu għal dawk li mhumiex privileġġjati, għax fis-soċjetà Ingliża għandek ħafna li mhumiex privileġġjati, imbagħad għandek dawk li qegħdin fis-city illi jagħmlu flus kbar. Għandek l-aristokrazija, jekk għadha kif kienet dari, illi għandha flus kbar. Għandek dawk, l-Ingliżi din il-kontradizzjoni kbira ta' pajjiżhom, li għandek dawk illi marru fl-imperu u stanew minn fuq dar il-popolazzjonijiet kolonizzati. U ħadu l-ġit lura magħhom l-Ingilterra, bħad għandek il-poplu. U l-poplu kienu s-soldati li għalaw il-balal ġovjom. U l-dak il-poplu. Għandu ħafna kontrijieħ fl-Ingilterra, għax l-Ingilterra hija soċjetà klassista, soċjetà illi ma tantx tixtieqek hekk inti baxx titla' l-fuq, u anki kif jitkellmu minn tinduna Ingliż, minn kif jitkellem tinduna mill-liema klassi soċjali ġej,
U tinduna li l-klassijiet soċjali l-baxxi żommuhom il-bogħod jekk jista' jkun ma jridux, jishom għandhom il-pesta, ma jridux jiltaqgħu magħhom l-oħrajn. Jiġifieri aħna meta jiġu l-Ingliżi Malta, l-Ingliżi u tiltaqgħu magħhom f'pub, dawk ħafna drabi jkunu Ingliżi mhux ta' klassi għolja, u l-Maltin ħobbuhom u ma jsiru jħobbu l-Maltin u tkun imħabba sinċira. Però l-oħrajn اللي يكون يحسب اللي يوم عينيه وحفنا من ده هذاك عنك مع الإنجليز الأخرين صحابهم وما منهرهم و داوك ما يريدوش المينينات معهم ينا ما تكون توكس في الدرايت هذي كنا واحدة معنا في الكورس طفلة صبيها منس وتتكلم لك هيك وعملت حبيب ما يهور اللي ما يتكلم شيك زقور Oh, li din minn għalija li taħseb. Le, u mutkellim xek, għalli din minn għalija taħseb li. Iġviri Ingliż stess. Kien hemm ieħor, saqgħod jgħidilna li għandu x-xale l-Iżvizzera, u mela dan qed jgħidilna bix-xale. U ieħor minn taħt jgħaddilu l-kummenti sa jieqaf da. Meta nbaddak weħel mill-kors tax-xale għax kien qed jaħseb li għandu x-xale għandu ħafna flus sejha milli jrid. Oħrajn, l-Ingliżi stess, għadu pjaġir. Iġvijina, daw rajtom bajnej, għawin naħseb kull minn studja l-Ingilterra. Jistaj kru kopjajni għom mal-nista l-Pepe? Ija possibli ħafna, Iva. Pero, Iva, ija possibli ħafna. Forse tħajru minn emmek? Ma nafx. Possibli, ma neskludix. Jien naħseb hemm raġunijiet oħrajn għal dak il-fenomenu li aħna nsejħu tal-Pepe. Min fejġi tal-Pepe? Ma għandix idea, ma nafx idea. Stramba, oh, Imma hemm jien naħseb hemm iktar spjegazzjonijiet. Dik li qed inti tista' tkun waħda minnhom. Però tinsiex meta ġew l-Ingliżi, il-Maltin ta' klassi għolja li ltaqgħu magħhom kienu Maltin raffinati, ġifier il-Maltin tal-ibliet kienu kellhom kultura Franċiża, jitkellmu bit-Taljan. Jisegwu dak li qed jiġri fl-Ewropa, jiġifieri kienu Malta ma kienx pajjiż ta' żmien kif ħana batta, ma kienx pajjiż lura retrogradu, kienet il-klassi l-għolja kienet klassi ta' kultura. Imbagħad il-baxxi, jekk nistgħu nsejħulhom il-baxxi, kienu jgħixu fħajja illi ma tħallihomx forsi jitilgħu kemm iridu. B'dana kollu, bil-Knisja kien hemm dawk li kienu intelligenti kienu jistgħu jidħlu fil jisiru qassisin u jimxu l-quddiem. Jiġifieri s-soċjetà kif kienet ma tistax f'ġiex minuti taqbad u tagħmel analisi jiena naħseb hemm elementi oħrajn. Però biex nirritornaw għalli konna qegħdin ngħidu l-ewwel. X'e tkun l-ideal, Mark? L-ideal kieku kelli ngħidlek għażel naħa jew iġbor ideoloġija tiegħek. Per eżempju jiena hekk, forsi komunist, madonnax anke hekk, aġġustat jew naħseb kieku kelli nagħżel għalija tkun ideal, ma nafx il-dik tiegħek x'tkun. Ara, ejja nagħmlu lista malajr tal-ideoloġiji li forsi jeżistu. Inti lista malajr u daqsxejn grezza, daqsxejn mhux irfinuta. Ma għandek il-komuniżmu? Is-soċjaliżmu, liberaliżmu, konservatiżmu, faxxiżmu, kapitaliżmu. Il-kapitaliżmu iva hemm anki id-distributiżmu. Naħseb dawn huma li jiġuni f'moħħi hekk. X'inhu l-komuniżmu? L-komuniżmu huwa li fit-teorija tmexxi l-klassi tal-ħaddiema. Kulħadd indaqs, kulħadd jaħdem kemm jiflaħ u jien għata kemm għandu bżonn. Jien naħseb li ma trinnexxix dik u ħanajlek għaliex. Illa għaliex kulħadd jaħdem kemm jiflaħ u jien għata kemm għandu bżonn, ħadd ma jkun irid jaħdem.
U dik kienet problema kbira li kellhom il-pajjiżi komunisti. Il-pajjiżi komunisti meta mit Stalin ippruvaw jidilli taħt Khrushchev u Brezhnev ippruvaw jagħmlu riformi. Ippruvaw fl-Estonja jagħmlu l-Estonja kienet il-laboratorju tal-Unjoni Sovjetika u ppruvaw jagħmlu riformi hemmhekk illi jagħtu l-inċentiv lill-ħaddiem. U mhux il-ħaddiem joqdu jkellmuh bl-ideoloġija biss imma jagħtuh xi ħaġa prattika, xi ħaġa reali fideh, li jekk jaħdem ħafna jaqli iktar. U ma komplewhomx imma meta bdew jagħmlu riformi bdew ithom ir-riżultati. Anki l-Ungerija kienet pruvat tagħmilha u l-Ċekoslovakkja. Però dawk imbagħad iċ-Ċekoslovakkja daħlu t-tankijiet Sovjetiċi fis-68 u ma ħallewhomx ikomplu bil-riformi li ridu jagħmlu. Però l-komuniżmu falla fost punti oħrajn għaliex l-ekonomija tiegħu ma setax. Waħda mit-teoriji din, mhux bil-forsija tajba dit-teorija, ma waħda mit-teoriji li ma rnexxiex illa għaliex ma kienx hemm biżejjed inċentiv għall-produzzjoni. Imbagħad għandek is-soċjaliżmu, soċjaliżmu. Skużani ħan waffqek Mark, però jekk ikun kellna ngħidu iċ-Ċina llum il-ġurnata. Imma Ċina m'għandix komuniżmu veru. Imma mhux komuniżmu li huwa ġustat l-istess. Huwa komuniżmu kapitalist. Iġifieri, il-partit li gverna jgħid li hu komunista. Imma mbagħad għandhom kapitalizmu sfrenat u skjavizmu. Jista' jkun forsi l-Buddiżmu hemm biex forsi. U l-idea ta' Konfuċju hemm min jagħmel dik l-analiżi iva, naf biha. Però għandek anke skjavizmu, ġifieri daw iċ-Ċiniżi jisfruttaw in-nies, in-nies jaħdmu biex xejn. Il-kapitaliżmu il-kapitaliżmu mhuwiex jisfrutta. Iva, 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 u assolutament, naqbel miegħek. Iżda tkun l-iktar semmi f'daw kollha. Kollha hemm minnu skjaf, hemm minnu. Hemm min jargumenta li fil-kapitaliżmu inti għandek l-iskjaf salarjat. X'jiġifieri, jiġifieri. L-iskjaf li jirċievi salarju. Ma xortu għas skjaf, anzi, fil-kapitalizmu iktar sfruttat, għaliex. Għax meta kellek l-iskjavizmu veru pur, s-sejt kien irid jieħu ħsieb l-iskjaf. Kellu obbligu. Fil-kapitalizmu m'għandux obbligu, s-sejt. Skjaf li jirid ifendi għarraġ. Da, seggu. Kważi kważi, hemm min jgħidlek il-kapitalizmu għas skjavizmu aħjar għas-sejt. Għax jaħasar. Mentri meta inti pal-meta għandek karozza tiegħek jew karozza tillizja. Karozza tiegħek jekk inqalala oġġett, trid mur għand il-mekkaniku tħallsu int. Meta t-tajers jilli xaw tittibdilhom int, is-servis ta' tiegħek int, meta tillizja għal sida, inti kull ma tagħmel tħallas. L-istess jekk għandek bima, jekk iż-żiemel huwa tiegħek. Inti trid titimgħu, trid iġiblu tabib il-veterinarju jekk ma jiflaħx iż-żiema, jekk iż-żiema mhux tiegħek. M'għandekx dawk il-uġieħ ta' rasijiet. Jiġifieri hemm min jikkonsidra li il-kapitaliżmu huwa skjavizmu iktar ħalli iktar profitt għas-sit. Imbagħad imandek is-soċjaliżmu, mbagħad is-soċjaliżmu jemmen illi trid tgħin lill-batut u trid tgħin tagħti l-jeddijiet lil ħaddiema f'soċjetà kapitalista. Jiġifieri xorta għandek min ħaddem il-flus biex jagħmel iktar flus, min jipproduċi. Imma lil ħaddiem trid appuntu dan li konna din ngħidu ma jkun skjaf salarjat, imma jkollu d-dinjità tiegħu illi jaqla. Soċjo kapitalist jiġi hekk? Le, huwa l-modell pereżempju fil-Ġermanja. Jiġifieri, li inti tgħin il-ħaddiem li l-istat jidħol biex jipproteġi u anki trade unionizmu huwa hekk biex jipproteġi lill-ħaddiem mill-isfruttament. Jekk tirnexxix jew lejja battalja kontinwa. Bad għandek il-liberalizmu, l-liberalizmu jgħidlek fiċer anki min tista' sejħlu. Il-problema li blima lingwa sa titkellem hekkux bit-Taljan jew bl-Ingliż. Imma jekk il-liberalizmu tieħdu f'ċertu sens, jiġifieri għandek il-laissez-faire.
kulħadd jista' jagħmel li jrid, kulħadd tifendi għar-rasu. Imma għandek il-konservatiżmu illi ma jemmix li kulħadd għandu jifendi għar-rasu, imma illi għandu jkun hemm ċerti regoli li jipproteġu l-familja, pereżempju, fil-waqt li n-negozju jista' jmexxi liberament. Imma għandek il-faxxiżmu li jista' jieħu ħafna forom. Il-faxxiżmu jfisser illi inti tissagrifika ruħek għall-istat. L-istat jiġi qablek. Mentri fil-demokrazija liberali l-individu jiġi qabel l-istat fit-teorija, fil-faxxiżmu l-istat jiġi l-ewwel. Mel inti jekk l-istat irid jibgħatek għall-gwerra, inti trid tmur għall-gwerra, ma qas tista' tgħidlu jiena ma naqbilx mal-gwerra, jiena għandi l-objezzjoni morali. Fil-kapitalizmu u l-kapitalizmu jiena hawnhekk tibt il-lista. Il-kapitalizmu u mhux eżatt fuq l-istess linja tal-oħrajn għax tista' tkun konservattiv, liberali u soċjalista fil-kapitalizmu. Ma tistax tkun faxxist fil-komuniżmu fit-teorija. Avolja hemm min jargumenta li ċerti reġimi komunisti kienu anke faxxisti. Kifetta di għax... Mela, inti fil-kapitalizmu tista' tkun soċjalist, liberali, konservativ. Fil-fasċizmu. Però ma tistax tkun fasċist f-komunizmu? Ekku. Għavolja għemmin jgħajdlek. Għasab xorta titħol l-estra. Ejju, għazat, għemmin jgħajdlek tista tamela. Id-differenza hi, iktar id-differenza ta' impostazzjoni, iktar milli. Fil-prattika t-nejn huma, għax huma dittatura. Però mbagħad hemm id-distributiżmu. Id-distributiżmu ġifieri tqassam il-ġid u ma tħallix il-min isir sinjur kbir u l-min jiftaqar. Jiena dan l-iktar li joġobni. Jiena pereżempju li jeżisti s-sit ta' Facebook. Illi żar multimiljonarju, biljonarju. Dikha ma toġobnix. Jiena nippreferi illi jkun hemm l-industriji medji u żar. Illi jaqduni. Jisiru sinjuri, mela le, imma ma jisirux sinjuri b'mod eżagġerat. Iġvini jien nippreferi li l-affarijiet ikunu fin-nofs. Ma jkunx hemm il-foqra. Ma jkunx hemm is-sinjuruni. Imma jkun hemm is-sinjuri u inqas sinjuri. Għax jiena nemmen illi min qatta sigħat twal ikisser rasu kif se jibni negozju għandu jaqli iktar flus minn min ix-xogħol tiegħu huwa 8 sigħat u jmollu għad-dar wara 8 sigħat. U ma jaħsibx salada fil-ħodu, ma jaħsibx momenti ħor dwar xoħlu. Għax dak li il-ħin kollu jaħdem, dak li jaħdem 80 sija fil-ġimgħa biex bena negozju, dak għandu jaqli iktar flus. Imma laqas ma jfisser illi dak jista' jibqa' jikber kemm irid, u f'daqqa waħda jsir iktar f'saħħtu minn kulħadd. Ela li ġdak jekk il-wieħed isir iktar f'saħħtu minn kulħadd, isir tiran. U kif isir tiran jibda jieħu l-libertajiet ta' ħadd ieħor. U x'jiġri ma' mill-flus imbagħad illi hu ikun ħadem għalihom? Fis-sens dawk is-sigħat kollha li dam jaħdem għalihom, eċċetera. Forsi. Dawn huma mistoqsijiet diffiċli. Għax din l-istess naħseb, nerġgħu niġu għal dik li kont qed insemmi jiena. Fis-sens illi di dejjem sikkina taqta minn ġiex naħat ġifieri. Li inti meta qed tipprova taqta il-middle class, il-higher ranks, eċetera, eċetera, l-ħerarkija kważi kważi tas-soċjetà. Xorta ħadd tispiċċa. Jekk ħaddaħħal illi ħajinqasam kulħadd, xorta ħajispiċċa li għandek persuni illi daw. Anka fil-ħajja fil-biodiversità tad-dinja, daw xorta, ħajjeqpa jkollok dawk il-persuni li jekk huma sejrin tajjeb, ħajjeqpaw sejrin tajjeb u they're gonna dominate fl-aħħar mill-aħħar. Jiġifieri li kieku naħseb u għalhekk naħseb niġi biex nagħżel li jkun komuniżmu ħanejt hekk, illi forsi iktar ikun ikkontrollat. Naħseb. Il-komunizmu mhux biss jikkontrolla, il-komunizmu jeqred. Għalhekk dik il-problema tiegħu. Il-kontroll ma nara xejn ħażin fih. Li teqret iwa nara ħażina, però l-oligarkija illi sa jkollok nies jiddominaw dik hija parti minn natura tal-bniedem. Dan jgħallem Jordan. Ekku. Għalhekk Peterson jirbaħ rebaħ
id-dibattitu ma' Žižek. Sejn il-Žižek inħobbu immensament, imma rebaħlu Peterson. Għax Peterson għamel l-argument iktar minn darba f'dak il f'dak id-dibattitu li sar kemm ilu sa sentejn ilu. Jew anki iktar. Peterson inkollu beda jgħid, hemm il-ġerarkija u għeda saħan sitra tanti eżatt, preċiż. Tanti primittiva li għeda fl-awwisti fil-lobsters. U dik ma tistax taħrab minnha. Dika ċertu Michels kien ħassib tal-bidu tas-seklu 20 kien ikkwotaħ xi ħadd fil-politika Maltija fit-teżi tiegħu tal-LLD u kellu punt validu meta rrefera mhux punt validu bil-fors fis-sitwazzjoni Maltija, imma li illi jirrefera għal dak il-ħassib kienet xi ħaġa importanti. U dana Michels qal illi hija u difatti imma. Michels imbagħad jidhir li kien spiċċa wieħed minn nies li jħadmu fuq l-ideoloġija tal-Partit Faxxista Taljan. Għax il-faxxisti fissati fuq il-ġerarkija, ma jfissix li għax tkun titkellem fuq-ġerarkija antifaxxist. Issa dominanza naraħ il-faxxist. Appuntu estrema. Appuntu għalhekk iffissati fuq il-ġerarkija, jiġifieri titkellem fuq-ġerarkija m'intix faxxist. Il-faxxisti kollha kemm huma iffissati fuq il-ġerarkija, ma min jitkellem fuq il-ġerarkija, tista' tkellem fuq il-ġerarkija u ma tkunx faxxist. Dak tajjeb li ngħidu dak il-punt għax min ma jkunx jaf jaħseb sew. U jekk titaħseb sew jekk titaħseb inkella tkun qiegħed tafeġ. Mhux inti tgħid kemm u Michels kien qal illi hija naturali għal għas-soċjetà tal-bniedem li kollha l-ġerarkija u jinħolqu tinħoloq l-oligarkija. Jiġifieri jinħoloq min jikkmanda fuq ħadd ieħor. Dik hija naturali, ma tistax taħraba. Però aħna ma rridux insew ħaġa. Is-soċjetà mhijiex mhijiex Madame Tussauds, tajli ġiġifieri. Madame Tussauds li huwa mużew Londra, huwa miżgħod dal-mużew bi-statwi tax-xema, per eżempju għandek l-istatwa ta' Michael Jackson taċ-ċelebritajiet u għandek il-politiċi u l-familjarjari irjali. Is-soċjetà mhix Madame Tussauds, is-soċjetà hija moviment kontinwu. U hija pendlu. Milli nkollu jiċċaqlaq minnha l-oħra. Allura s-soċjetà ma nistgħux aħna ma nistgħux ngħidu kif sa tagħmel il-kontroll kważi ta' wieħed jaħseb b'mod legalistiku. Fil-verità bħalma lil x'jismu Zuckerberg? Mark Zuckerberg. Qabdu miegħu biex nuża dil-kelma, ma aktar mill-qabdu miegħu ippruvaw jikkontrollawh bl-istrutturi tal-istat. L-istess hekk irid isir. Bħalma għandna l-liġijiet tal-antitrust illi mhumiex liġijiet illi huma statiċi, dak li jkun joqgħod jara kif sejrin l-affarijiet u jintervjeni biss fil-mument li trid treġġa l-affarijiet lura. Lura lejn dak li huwa aċċettabbli. U jien naħseb hekk għandu jkun ukoll. Iġri dawn in-nies illi saru mill-biljonarji. Però ma jsibux wej oħra bħal Mark Zuckerberg eżempju. Ma taħsibx illi ħajsib wej oħra faċilment. Faċilment ma nafx imma li jsib. Jekk ikun bniedem intelligenti. Nisim dawr imiegħu professjonisti list. Ara aħna Guido De Marco l-Università kien għallimna fakta l-ex inventa fraws. Kif issir il-liġi minu intelligenti, isib mod kif idur magħha. Fakta l-ex, saret il-liġi, inventa fraws. Tiġi inventata l-frodi, kif tiddefrawda l-liġi. Huwa proċess kontinwu. U għalhekk nirritorna għal punt li għamilt fil-bidunet. L-etika. L-etika hija s-salvazzjoni tagħna, mhux il-liġi. Għax l-etika tal-mek li tittimxi mal-kuxjenza. Però l-etika tiegħi għall-etika tiegħek hija l-istess imbagħad. Le, għalhekk irid ikun hemm u din l-idea. U jaċċettaw għan-nies li jkollhom l-istess etika? Din kien għallimi li Giorgio Mifsud Bonnici għalih fillu. Irid ikun hemm
fonti waħda, għajn waħda ta' etika. Ġoġo kien jemmen il-Knisja, u jina sepp għandu raġun iktar ma tjaddiż, iktar ma nikber fletana. Najdu, jekk qed najdu illi il-bniedem mhux dejjem lest li jaċċetta illi iżhom, pereżempju, issa qed nitkellmu fuq l-etika, li iżhom dik l-etika, eżempju, pal-istess tal-komuniżmu mhux ħajaċċetta li jkollu komuniżmu. Le ma l-komuniżmu jorbtok, l-etika ma torbtokx fis-sens. Il-komuniżmu huwa sistema. Il-komunizmu li aħna nafu bieħ dak li rajna fl-Unjoni Sovjetika, dik sistema. Inti ma stajċ tam, inti il-propieta privata, ma kienix teżisti, inti kull ma kellek jiet tal-propieta, għal-iskupilja li t-naddaf sininek bija, għal-pijama, għal-papoċ taħdej s-sodda, ma kellek xiet ikollok kumpannija, essa fil-verità kienu jippermettulhom, l-Ungherija per eżempju kienu jippermettulhom. Jagħmlu kumpanniji imma kienu esperimenti. Jiġifieri il-komuniżmu huwa inti ajkla. Tajjeb u t-tiġi ġa tarak it-tir. U tajlek hemm mhux sew aqtawla ġi unħajja ħalli tinżel hawn isfel l-ajkla. Mentri mhux hekk għandu jkun min irid itir itir, issek inti ajkla ftaħt il-ġwienaħ u tirt. Jekk inti tiġi ġa. Ftaħt il-ġwiena huma tirċ. Jew tirt daqxej, bist minn naħa soħra tal-gallinar. Imma m'għandux tkun illi għax it-tiġiġa ma tistax it-tir, iżżomm lill-ajkla mill-ittir. U l-komuniżmu dak li jagħmel, mentri jekk ikun hemm sistema ta' etika. Però jekk telqu fuq l-istess livell, tista' l-ajkla tal-hemm lit-tiġiġa? Tista tal-lima tamel omora kollu tal-lima t-tġiġa għadmi sa t-tallim għax ma t-istax. U dik il-verita, dak li għallem Jordan Peterson, miex verita sabiħa, mux kullħat għandu l-istess doni. U di għallim il-ek il-kristjanizmu u koll, mux kullħat għandu l-istess talenti. Jien nista namel 20,000 sija indoq il-pjanu għat ma jinsansir. Għalli, xax jien t-skoprejt li jien il- għal ma nsemmix il-pjano, għan semmi il-kant. Ħafna nisej du li għandek leħnek sabiħ. Ej, vissa li jett nitkellem, jenu kollim dorri, bil-mikrofon, jivin tindunaj. Jivin nafxan dinamel biex leħni nżommu fuq livell. Jimmeta nitkellem leħni muxek. Għax jett uddim il-mikrofon nafxan dinamel. Kienet għal-mitni Mary Greg tal-RTK kif għan dinamela. U kien ħafna nisej du għax ma tkantax int għandek dal-leħen. Għax xin il-mużika. Nismaħħa, naf indoq bludit, ma nafx inkanta, xi niġi biex inkanta, nistona. Tista' tagħmel 20. Inti jew hawnhekk min idoq il-kitarra. Itfajla. U ddoqqa biss jew tkanta. Titkanta wkoll. Jitkanta? Ġib li kantant, jista' jagħmel 20,000 sija jipprova jgħallimni, mhux sa nasal, għax jien dak li nisma' m'iniex kapaċi x'kien inkanta nirriproduċih. Iġvien naf li nisma tajjeb għax nindoq bludit, il-melodiji jinsibhom. Iġviri dak li nisma bidi nagħmlu, baw ma nagħmlux. Allura hemm min jgħid li għandek leħnek bariton u da, ba ma jiswa xejn għal-kant għax ma nafx inkanta. U ma nismaħħomx, ċoħe, nismaħħom mhux kapaċi nirriproduċihom. U l-istess it-tiġiġa tista' tagħmel l-ajkla tista' tagħmel omora kollu tipprova tal-lima, miex għax ġwien ħajja. Panama. L-ostriġ. L-ostriġ ma jistax itir. Il-ħuta titfaħħa fuq il-ħuta. L-isbaħ ħuta li għandek f'moħħok. Itfaħħa fuq l-art. U għallima tiħu n-nifs. Wara 5 minuti sa tmutlek. Impossibbli ħuta ma tistax. Għax għandha l-garġi, ma għandix il-pulmun. Iġvi aħna kull wieħed waħda minna għandna t-talenti tagħna. Ma mhux kulħadd għandu l-garġi u mhux kulħadd għandu pulmun. Min għandu l-garġi m'għandux joqgħod fuq l-art u min għandu l-pulmun m'għandux jidħol fil-ma. Però taħseb li bħar-revoluzzjoni li pereżempju bħal bniedem, forsi r-revoluzzjoni u żmien li tkellimna l-ewwel fuq u li it will take a lot of time biex tinbidel, forsi jista' jkun li bħal-komuniżmu bħal-faxxiżmu jista' jiġi revoluzzjonat bil-mod li n-nis jidrawh
u jisir utopia li xismu? Ċina, ċina ilu snin twal minn Mao Zedong. Emmek irridu naraw għar-risposta, il-Korea ta' fuq ilu minn stess snin twal. Ma nafx jekk kumiex daqshekk. Trid tmur f'tal-pajjiżi u tara x'inhu jiġri. Li jien li naħseb imma illi l-individwu tneħħilu l-possibilità illi jfittexu t-triq tiegħu f'ħajtu, jien naħseb dik sistema bħal dik ma trabbix eruq. Illa għaliex aħna għandna bħala bnedmin naħseb għandna paradoss. Jiġifieri aħna il-paradoss huwa wiċċna. Kieku ma kellekx mera inti, ma tafx wiċċek kifinu. Imma wiċċek u li għamlek inti, iġviri dak li għatik l-individualità tijak, hija l-unika parti ta' ġismek li inti ma tistax tara. Mentri idejja u idejk, all right, huma differenti, ma mhux daqshekk differenti, wiċċi u wiċċek huma differenti ħafna. Bħal ma wiċċi u wiċċek huma differenti minn l-uċuħ kważi ta' kulħadd. Anki tew min huma differenti jekk tħares sew lejhom. Iġviri aħna għandna dal-paradoss li dak li għamilna differenti minn ħadd ieħor, u l-unik huwa għal ħadd ieħor. Wiċċi jeżisti mhux għalija, wiċċi jeżisti għalik. U wiċċek jeżisti għalija. Għalfej, biex jien narfek. U jiena nkun naf inti x'ħabib tiegħi jew għadu tiegħi. U x'i jfisser dan? Dan ifisser li f'soċjetà fejn jien ma nistax ngħix dan il-paradoss, dik is-soċjetà mhix sa tkampa, dik is-soċjetà li ma tħallinix inkun individwu. Imma individwu permezz ta' ħadd ieħor, jekk dik is-soċjetà ma tħallinix nagħmlu dak, dik is-soċjetà mhix se tgħix fit-tul. Għax jiena ġofija għandi żewġ forzi illi jishom tag of war, jiġbduni naħa u jiġbduni oħra u ma nafx minn minnhom se jirbaħ. Naħa li nkun jien individwu, wiċċi. U naħa l-oħra li nkun jien imma parti minn komunità. Mela wiċċi għal ħadd ieħor. Wiċċi li hu individwali imma huwa jeżisti individwali għal ħadd ieħor. Il-Griegi kellhom dik l-istorja straordinarja ta' Narciso. Narciso kien ġufni sabiħ. U dan darba u tfajliet iridu għax sabiħ u gustuż. U darba ħares fil-mera. Mhux fil-mera, fil-baħara u fl-ilma, fadira, jew xmara x'kienet. U rada l-wiċċ sabiħ. Għal dan minnu kemmu sabiħ, jara li l-nifsu. U n-namra minnu n-nifsu. U Marjanna li l-nifsu, għax tant toġbu da l-wiċċ sabiħ. Marjanna li u ere. Issa, parentesi, Oscar Wilde, l-istoria jkompliex Oscar Wilde kien imqareb. Jien inħobbu l-Oscar Wilde. Kien imqareb ħafna. U għal. Kien meta ħarab mill-Ingilterra wara li kien għamel sentej ħabs fuq omosessualità, kien mar refugjat speċi f'Pariġi u kien nuża l-isem Sebastian Melmoth. Jew Sebastian Melmoth ma nafx insomma. Melmoth kien xi antenat tiegħu li kien kiteb The Wandering Jew, rumanz gotiku. Insomma. U Oscar Wilde kien qed Pariġi u kien immur ta' spiss għand André Gide. Waħda mill-istejja li rakkonta hemm għalilhom ħanajdilkom jien l-istorja vera ta' Narciso. Għalilhom meta miet il-bruka u s-siġar l-oħrajn li x'mara qalula. Miet Narciso ja ħasra miet ejwa għaltilhom x'mara. Ma nistax ma nibkieħ x'ilin kollu nibkieħ ejwa qalula il-bruka u s-siġar l-oħrajn qalula għax inti kont ħobbu dejjem ġej għandek u jara lilu n-nifsu fil-mijietek. U x'mara qaltilhom minuta, da żgur li kont inħobbu. U veru kien jiġi ħares fil-mijieti u jara x'bijatu, però jien kont nara li l-nifsi f'ajneh. In-narċisiżmu Oscar Wilde waslu għal livelli straordinari. Ma x'inhi l-istorja ta' Narciso? L-istorja ta' Narciso hi li inti ma l-imħabba ma tistax tkun diretta bislejk. L-imħabba trid tkun diretta lejn il-komunità li tirrifletti lura l-imħabba li intetta tiegħha. Iġviri, il-Griegi kienu straordinari, f'dawn
l-istejjer tagħhom. Tal-arġa, bil-mitoloġija griega. L-iktar filosofi ju. Kbar. Iġifieri inti meta wiċċek huwa hemm għal ħadd ieħor. Mela l-individwalità tiegħek għax aħna kull wieħed minn għandu wiċċ differenti. L-individwalità tiegħek hemm għal ħadd ieħor. Mhix hemm għalik. Jekk inti tinnamra mill-individwalità tiegħek, jiġrilek bħal Narċiżu u tmut. Biex tgħix inti l-individwalità tiegħek trid issib il-milja tagħha f'ħadd ieħor. Li huwa paradoss. Issa, il-komuniżmu ma naħsibx li dan ħalli ħisir. Illa għaliex ma jħallikx tfittex l-individwalità tiegħek. Għax hu jgħidlek, aħdem kemm tiflaħ u titħallas skont kemm għandek bżonn. U dik toqtolilek l-individwalità. Inti l-individwalità biex issiba trid taħdem kemm tiflaħ u ġġib ir-riżultat għax inti trid feedback. Jekk ma jkollokx il-feedback, ma tibqax taħdem. Issa, il-liberalizmu huwa eżaġerazzjoni tagħha di. Il-liberalizmu jgħidlek. Aħdem kemm trid, ikseb kemm trid, kollu għalik. Le. Il-liberalizmu huwa tip ta' narċiżiżmu. Il-liberalizmu huwa narċiżu tifel sabiħ, raġel ġuvnot sabiħ, qed ħares leħ innifsu. Tara l-estremitajiet ta' tnejn mod. Iva. Il-kapitaliżmu mingħajr etika. Darba ħabib tiegħi Taljan qal li l-etika tal-kapitaliżmu hija l-falliment, il-possibilità tal-falliment. Ma naqbilx miegħu. Għal żmien kont naqbel miegħu, mbagħad ma bqajx naqbel miegħu dal-ħabib tiegħi. L-etika tal-kapitalizmu hi li inti meta ssir sinjur tibda tagħti lil ħadd ieħor. Xi ħaġa li daw li jsiru biljunari joħol bħal Bill Gates joħolqu l-fondazzjonijiet. Jien li imma li beżżani mbagħad jibdew jiffinanzjaw proġetti li huma fl-etika personali tagħhom u da jiġi għal dak li inti qed l-ewwel huma tajbin. Imma l-etika personali tiegħek. Bill Gates, inti fuq iġbnejta, inti fix, propjament fix tifem fl-etika. Allura kien hemm sistema aħjar fl-moddi. Għalkemm jiena naħseb ħafna minn dawn in-nies jagħmlu pereżempju fondazzjonijiet fis-sens għall-medja wkoll. Għal-wiċċ in-nies. Għal-wiċċ in-nies. Ejwa, mela. M'hemmx dubju. Kien għalihom naħseb. Mhux kollha ta', mhux kollha, ma tridx tiġġeneralizza. Inti tasal f'mument, meta tant ikollok flus. Li tkun trid li n-nies jirrispettawk, mhux jgħidu għalik biss. Imma l-etik, jiena għalhekk naħseb illi l-etika tajba hi dik mibnija fuq il-Kristjaneżmu. Illi u hemmhekk naħseb illi għandu jkun min jagħmel ħafna flus għandu jgħin opri tal-karità tal-Knisja. Dak kien isir fl-imgħoddi, illum qed isir inqas. Ukoll għaliex, pereżempju l-Amerikani li huma l-iktar li jagħmlu l-flus. Jew fost l-iktar li għamlu l-flus, għandhom sistema ta' ħafna knejjeż u ħafna taħwita, allura l-affarijiet mhumiex ċari. Ma fejn hemm etika ċara? Pereżempju, ejja nitkellmu issa dritt il-Malti jgħid lek dritt tal-bambin. Pereżempju tfal li jitwieldu deformi imsieken. Jew li kollhom problemi il-ġenituri ma jistgħux jieħdu ħsiebhom. Ta' ħafna minnhom. Il-knisja tispiċċa tieħu ħsiebhom. Jkun hemm il-volontiera u jieħdu ħsiebhom. L-etika naħseb tipponta ċari li dak it-tip ta' istituzzjoni għandha bżonn il-flus. Ma dik forsi tgħidli l-etika tiegħek, l-etika ta' ħadd ieħor bħal ta' George Soros illi jagħti il-flus il-fondazzjoni li tmexxi l quddiem it-tipjib tal-ħaxixa. Ejna ngħidlu li George Soros, allura bejn it-tipjib tal-ħaxixa u li niffinanzjaw istituzzjoni li tgħin it-tfal deformi, il-ħaxixa aktar importanti, għaliex bin allura l-etika tiegħek bil-miljuni kollha għandek l-etika tiegħek ma tiswa xejn ħabib, ma tiswa xejn. L-etika tajba bejn il-ħaxixa u t-tfal deformi li jirbħu t-tfal deformi, mhux tirbaħ il-ħaxixa. Allura nasal. Tfittex il-maġġoranza? Il-maġġoranza jridu l-pejpu l-ħaxixa u forsi nis-disabli mhux m'għux ta' ma forsi inqasi ta' request għan-nies li jridu l-pejpu l-ħaxixa. U qas iridu naħsbu fihom, inwarbuhom dawk għax dawk korru. Anzi, nabortixxuhom, ħalqas jibqgħu jeżistu ħalli nkun tant irid inpejpu l-ħaxixa li l-dawk it-tfaqqas iridhom jitwieldu. Ara n-narċiżmu.
Hemm video tajjeb ta' fuq YouTube. U min qed jismana naħseb nixtieq nissuġġerixxi li jarawh. Huwa The Century of the Self. U dan il-video appuntu jistudja jew huwa dokumentarju ha jurina kif in-narċiżiżmu rebaħ b'mod ma ngħidx komplet, imma forsi kważi komplet, fis-seklu 20. Kif l-użu tal-psikoloġija waslet għal-manipolazzjoni tal-maġġoranza. Għalhekk fakkartni fih għax dak il-kelma inti. The Century of the Self nittama għadu fuq YouTube. Fost ħwejjeġ oħrajn f'dan id-dokumentarju hemm biċċa apparti dalli għandni kifet, biċċa oħra interessanti, hija kif il-kumpaniji tat-tabak kabru s-suq tagħhom. Il-kumpaniji tat-tabak kellhom problema, n-nisa fil-bidu tas-seklu 20 ma kinux ipejpu. Qabdu lin-neputi ta' Freud, il-ċertu Bernays, li kien jidhir li kien jiġi n-neputi ta' Freud minn żewġ naħiet. Tiegħu tal-mara ma minix ċert dwar dal punt. Qabdu l-dan Bernays qalulu tista' toħolqna kampanja biex tikkonvinċi n-nisa jibdew ipejpu. Allura Bernays ħall idea ta' Freud ta' tsijuh tal-penis envy. Freud kellu t-teorija li n-nisa jgħiru għall-irġiel. Kif sa ngħidha bil-puliti, għax l-irġiel għandhom id-duda. Ma dimx id-duda ta' tape, hemm id-duda l-oħra. U n-nisa l-oħra ma għandhomx. U lek, jekk bil-Malti, lekku bil-Malti. Anyway, u il-bniet allura jgħiru għas-subjen, għax il-bniet m'għandhomx id-duda. U allura da Bernays ħoloq il-kampanja pubbliċitarja. Il-sigaretti jisu d-duda. Mel inti jekk inti mara u tpejjeb, f'daqqa waħda kibritlek id-duda. U u nnexxiet il-kampanja għax in-nisa li forsi kienu qed jaffitaw il-kanser tal-pulmun barra minn fuqna, f'daqqa waħda bdew konvinċihom iddaħlu l-kanser tal-pulmun. Imma insomma. U allura jgħalmek dan id-dokumentarju kif il-maġġoranza tista' tiġi miloba u manipulata mill-psikoloġi. Palma n-nisa, nerġa' ngħid, ġew immanipulati, jibdew ipejpu jaqirdu l-pulmun tagħhom stess. Mentri sakemm kien hemm it-tabu kienu l-irġiel biss. Jiġifieri l-punt li inti qajjim tal-maġġoranza huwa problema kbira. Difatti, inti il-mistoqsija tiġi għaliex ċerti deċiżjoni jittieħdu b'referendum. Il-maġġoranza propjament kemm nies studjaw għall-etika? Kif tħalli ċerti deċiżjonijiet tgħid li allura anti antidemokratiku? Le. Għajd li inti kemm il-darba sar referendum pereżempju fuq it-taxxa. Għax jien kieku jsir referendum fuq it-taxxa nivvota biex tkun l-inqas taxxa possibbli. Mhux il-gvern jiddeċidi kemm ifettillu, issa wiegħdna l-gvern li se jagħmel budget mhux sa jdaħħal taxxi ġodda u għandi nkun nafulu. Ma l-pajjiż għandu bżonnhom it-taxxi jew le. U jekk għandu bżonnhom, kif inti taqgħod tilab dik mistoqsija minnhom. Imma mistoqsija l-oħra hi, fuq it-taxxi kif qatt m'għamilt referendum? Però fuq id-divorzju tagħmlu r-referendum. Jekk għandux jidħol l-abort hemm min irid jagħmel referendum. In-nies proprjament x'tifhem fl-abort u d-divorzju u kif ma tifhimx fit-taxxi? Per eżempju, l-edukazzjoni għandha tkun b'xejn. Dak l-argument li għamilna ma nafx, nofsija niddiskutuh. Għax m'għandux kun hemm referendum. Għax jien naħseb kulħadd jivvota, il-maġġoranza kbira tivvota li l-edukazzjoni għandha tkun b'xejn. Jien l-ewwel wieħed u naħseb inti bħali tivvota kieku. Allura aħna f'dik ma nifhmux għax hemm il-flus. U f'affarijiet oħrajn li ħafna minna fuq l-abort, pereżempju, kemm hawn isqraw kotba fuq l-abort. Ftit li xejn jqraw. Joseph Muscat li għanna l-ktipaw. U mus ta' effettwa l-maġġoranza ta' n-nies ukoll. Ta' żgur, minoranza irridu. Taxxa trid minn kulħadd. Allura daw x'prinċipji huma. Għalhekk Joseph Muscat bida l-idea fuq ċerti effett wara li qara ktieb wieħed, il-Prim Ministru ktieb wieħed qara, ktieb wieħed. Hemm miżibilju ta' kotba biex taqraw kull ktieb ikollu idea differenti u inti jekk tkun intelligenti tassorbihom, tixrobhom u tqgħod taħseb fuqhom. Sama tasal għal-konklużjoni u inti qrajt ktieb wieħed.
ħafna nisa raw xej fuqom daw l-affajtax mandom xil-ħin, mandom xil-interess. U tejt. Jibbażaw fuq li jattajt inti. Għazgu. U allura jiġi dak li kontet najt ta' Bernays. Illi konvinċa li n-nisa jibdew pejpu biex ikollhom id-duda bħal l-irġiel. Allura, meta inti toqgħod tara da kollu lob, x'inhi s-soluzzjoni? Is-soluzzjoni li jkun hemm min jgħallem l-etika. Mark. Illum irnexxielna irnexxielek tikser ir-rekord tal-podcast li twal podcast li qatt tagħmilna. Kemm ilna li bdejna? Ilna 4 sigħat u nofs. Itiru, itiru. Itiru. Wow. Tal-bliħ. Isma, però ħin minnom jiena bdejt nejja ftit fuq taċ-Ċina ejjejt dak il-ħin notajt li ejjejt ma ġibtekx. Imma mbagħad għaddiet lejja u reġġiet l-enerġija. Reġġiet iġi l-enerġija. Imma dik il-biċċa jew taħħa jew issemmi. Jiena ħallix ismu. Imma tinnis jagħmlu 4 sigħat u nofs. Wow. U taf xi xtieq nispiċċalek. Li di l-istess rajta fil-di li għamlu Peterson u Žižek. Madonna nismu ma jistax iġini. U għalu ħaġa, u għamnek naħseb kemm veru. Niġu għal-punt illi xikultant, vera nikwestjoni jew ħafna affarijiet u xikultant jisek risposta qatt ma tagħtihu. U għalu meta Ġesu kien qed imut fuq is-salib, qalu Ġesu wkoll kellu d-dubji fis-sens li qallu mulej tiegħi, Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Qalu hemmhekk kien hemm punt fejn anke l-mulej isu kien hemm ħsieb ta' ateizmu wkoll ġo fih. Žižek qal. Žižek qal. U anke Peterson ġabu fid-dubju. Fis-sens li xikultant anka da li huwa bniedem bin Alla u koll kien hemm moment fejn iddubita u aħna kemm niddubitaw fuq affarijiet ta' kuljum u li fil-verità l-answer x'inhu. Illi d-dubju huwa parti mill-umanità tagħna, ma tistax taħarbu, però ma naħsibx li kien moment ta' ateizmu, jekk inti tiddubita, m'intix qed tkun ateju, l-ateju ċert. L-ateju konvint li m'hemmx Alla. L-agnostiku jgħidlek ma nafx. Issa l-ateju ma jemmenx li hemm Alla. Imma fl-istess ħin, jemmen kważi fall iktar minna. Pa' satanizmu. Ix-xa satanizmu l-istess. Satanizmu l-istess. Iktar jagħmel riċerka fuq Alla milli jaf probabbli nagħmel jiena. Qed tissemmi s-satanisti, darba konti qed tok ta'. U ħdejja kien hemm bil-qiegħda wieħed. Xahar isfar, bjont, barra minn Malta da. U ma impressjonanix li hu differenti minn ħadd ieħor, hemm biex x'inhi ġie l-mument tal kienet tok ta' Tariq Ali, kittieb Pakistani. Kien għadu kif ħareġ il-ktieb ilu xi 10 snin da jaħda xi sena, kien għadu kif ħareġ il-ktieb The Obama Syndrome. Da kienet jargumenta Tariq Ali illi Obama kompla l-policies ta' Bush, xaħġa l-wieħed jista' jgħidha dwar Biden, issa tikompli l-policies ta' Trump. Għax fil-verità l-presidenti jkomplu ħafna mill-policies ta' dr. qabilhom, imma insomma. Da qam ħdejja kien bil-qiegħda ħdejja, qam u beda jitkellem. Faqqa stopwatch u beda jitkellem. L-ewwel ma bidix jagħmel sens beda jdur, idur, idur, idur. F'ta' għada beda jitkellem dwar ma nafx kif se jaħlu is-sinjur ta' ma nafxiex. U għaddej jitkellem. Ħin minnhom jinduna il-moderator, għallu jaf. Għax kien qabad jitkellem fuq ix-xitan. Kien qiegħed għamel xi 3 minuti jew 4 jitkellem fuq ix-xitan, x'kien f'daqqa għodha mill-ċara li qed jitkellem fuq ix-xitan, waqfu qallu jaf, għallu m'għandux x'jaqsam mas-suġġett, għax ovvjament konna qegħdin nitkellmu dwar Barack Obama dak iż-żmien, għallu m'għandux x'jaqsam mas-suġġett, għallu għad bil-qiegħda. Da poġġa reġa' faqqa l-stopwatch u qal 3 minuti u 50 sekonda. Smajtu, jgħidha. Xi li nitkellem dwar is-sinjur għal tara Madonna Santa Fejġi jgħidien.
jew aħjar minn ġibil qiegħda ħdejja, imma dak il-ħin xhu kjajt ruħi. Jiġifieri jeżistu u jippruvaw jipproselitizzaw u jippruvaw ixerdu l-kelma. Anyway. Però ma naħsibx li kien ateizmu dak illi tiddubita falla mhux ateizmu. Ateizmu li tgħid m'hemmx Alla, għax għandek bżonn tiddubita. Imma li tiddubita falla huwa dialogu ma' Alla u l-biċċa hi li aħna minn għalina nifmu f'kollox. U allura minn għalina nistgħu nifmu lill-Alla. U Alla naħseb ħadd ma jista' jifhmu. Jiena f'dan naqbel ma' teoloġija ortodossa tal-Vant. Illi hija teoloġija negattiva, jiġifieri dawk tal-Vant jgħidu bit-teoloġija tagħhom. Alla x'mhuwiex. Huma jafu li Alla mhux ħażen, li Alla mhux hekk, li Alla. Imma ma jafux Alla x'inhu. Jiena naħseb huma għandhom raġun. Allura meta inti tiddubita f'Alla, kważi kważi għax tistenna li Alla sa jkun jgħid jaqbes għalik. Inti fejn taf Alla propjament għandux jaqbes għalik jew le. Mel inti tista' tifhem moħħ Alla. Moħħalla anki dik hija kelma għastam essens, ma tista tifhem lil Alla, Alla ma jridx jaqbes għalik. U ma tafx għaliex, u sa tkun taf għaliex fl-aħħar ta' żminijiet. Qabel l-aħħar ta' żminijiet m'intix sa tkun taf. Jista' jkun li jiġu l-aħħar ta' żminijiet u xorta tibqa' ma tkunx taf, għax m'għandniex ċertezza. Li nistgħu nafu fi żgur u illi din jgħidha Jung. U veru sa nieqfu għax inkella sa nagħmlu. Tista' taħdem interessanti. Fil-Guinness Book of Records, interessanti jekk. Jung darba saqsew ħeda fuq YouTube din ukoll qed jista' jfittixha. Allulhom inti temmen f'Alla, allhom le ma nemmenx. Jiena naf li hemm Alla. Jien naħseb għandu raġun. Eħe, hemm Alla, jiġifieri hija kważi ovvja li hemm Alla, biex ma ngħidx hija ovvja, neħħil kważi. Imma x'inhu Alla u x'inhu l-pjan tiegħu? Jiena ma nibża ngħidu dak il-kliem. Jien li naf żewġ affarijiet. U għan li ġewni mumenti f'ħajti meta rrid nirringrazzja lil xi ħadd. U waħda l-ħaġa ġiet li ringrazzjajt lill-Alla ta' ċerti affarijiet li ġraw f'ħajti. U sibt ruħi bla ma naf ngħidlu grazzi. Jien l-istess. Tiġrilek dik? U bla ma taf, U wara, ek, tejt. Realizzazzjoni ta' ċismu. U bil-fors lill-Alla kelli nirringrazzja, ma stajt nirringrazzja l-ħadd iktar. Ġew affarijiet waħedhom. Hegel jgħidlek il-filosofu dak li kwotajna fil-bidu, xi kultant jgħidlek hija l-astuzzja tar-raġuni. U allura għax kien jgħidlek għal anki l-istatwa volontà ta' Alla, ma apparti dik il-konsiderazzjoni. Ma xi kultant sibt ruħi nirringrazzja. U xi kultant ukoll jiġru affarijiet kważi waħedhom. U bil-moħ żgħir tiegħi ngħid huwa Alla. Jien nittama li l-moħ żgħir tiegħi għandu raġun li huwa Alla. Jista' tkun kombinazzjoni, jiġri il-matematiċi, ir-razzjonalisti jistgħu jgħidu li dik kombinazzjoni hija statistikament li kellha tiġri tali ħaġa. Forsi, jinnaf. Anka il-reliġjon fi anfisa hija linja gwida li issa li jekk hemm xi ħaġa u jekk m'hemm xi ħaġa, però inti awtomatikament għamilt imxejt fuq linji gwida li huma tajbin. Iva. Issa jekk għamilx jekk hekk ħajtek tajba u ma sib xejn. X'inhu r-riskju li l-aħjar li tagħmel? Li mmut u għax ħajja ħażina ngħidlek u mbagħad kien hemm ħajja eterna wara hawnhekk u għax ħajti fl-infern? Jew li għax ħajja tajba. M'hemm xejn u ma jiġri xejn. Mela allura ma nissugraħiex. Ġibran ġiġek ġibta. Il-papa qala wkoll din. Għala wkoll? Il-Papa Dan, Franġisku. Konġo magħhom, ma veru qed ma sbagħ. U Ġiġek jikwot. Mela sewwet ili ngħidlek il-kumpliment li għamitlek kollha jixirqulek u għadulek preċiż. Ġiġek se ħansitra jsemmi lil Nielsen jidhir li kien xjenzat. U Nielsen kien iżhom nagħla ta' żiemel fuq il-bieb. U darba daħal ħabib tiegħu, għallu dik in-nagħla għallu mel insuperstizzjuż, għallu ħanajdlek, għallu jien ma nafx taħdimx. Allumma mhux aħjar f'każ li taħdem tkun hemm.
Ġifieri, naft il-superstizzjoni. Issa mhux qed ngħid li r-reliġjoni superstizzjoni, ġiex hekk huwa mqareb, jiġifieri qala hekk. Però eħe dak l-argument tiegħek huwa validu. Jagħmel iktar sens. Però mhux biżejjed, jiġifieri mhux biżejjed dak. Li taħseb hekk. Iva. Hemm moltre minn hekk. Ara fil-verità Dante jispjega fit-33 kanto tal-Paradiso. Illi dik oħra ssiba fuq YouTube l-ispjegazzjoni ta' Divina Commedia magħmula minn Roberto Benigni. U fit-33 kanto tal-Paradiso Dante jispjega li naraw wiċċ Ġesù f'kull ħadd ieħor. Ġifri Alla jgħid fina aħna din fih ħaġa waħda, ħaġa li jgħidha Sant'Awwistin din. U m'hemmx mod kif tispjegom ta' daw l-affarijiet, daw tittaċċettom daqshekk, ma toqgħodx tipprova tispjegom. Imma t-tentazzjoni hemm hi li toqgħod tispjegom. Ma insomma aħna kemm jgħat issa erba' sigħat u kemm? Erba' sigħat u 45 minutes. Wow. Proze. Ma dan hemm xi rekord din hi, għax hekk hemm rekordi ba'. Paw. Għamlu 5 sigħat. Nżidu naqgħu iktar. Ara, inti għandek il-mobile. Ara fl-internet jeżistix ir-rekord. Lidwal podcast. Biżmieħ, ibatu l-Guinness Book of Records. Għan iċċekkja waħda, u għajdilhom imma li din mingħajr. Dimma kon dik ma kien dattul kollu ma kien pjanata li għandu mudaqsek. Għan iċċekkja wara s-semana. Il-world record. Però qed nirrealizza li għal dal-podcast ma nixniġi bil-qmis bajda. Għax miss bajda ta' minn nider. Bright. Nider ikbar milli, minix daqse, fil-verità minix daqse. Kja, semmija. Darba wieħed ta' meta ħriġt iktib tal-Panama biex jaddini biżmien. Kiteb taħt l-artiklu fil-gazzetta għal fuq il-brodu ta' Nemusa. Kif kien qala? Brodu ta' Nemusa jihuda jew xi ħaġa hekk biex jinkini. Kont ħadd, tara il-Maltin għandhom sense of humor. Għadara ma' għazista, tabla għazista. Ma' jazistix? Għadara, tal-es. Ma' mux jismu. Mel inti. Pero jek dak nitfaw. Inti il-mobile tijak imqabbat. Le, dak xinu għal jgħet jiderem YouTube? Il-laptop. Il-laptop, alright. Il-laptop. Alright. Ma rriżulta xejn? Ma tela lix, ma jekk dak nibgħat lek messaġ. Ma fil-każ tkunu għamilna rekord, intom illi segwejtuna tkunu parti minnu. Jiena nixtieq illi fuq dal-podcast tal-lum nisimgħu naf li kien podcast twil u li ħajkun hemm short clips. Apparti minn hekk kelli l-intervista ta' qabel illi kont terġa' jitkellimt ma' Mark, jiġifieri nħeġġixkom biex tarawha wkoll, tkellimna fuq affarijiet differenti, però bdejna suġġett minn fuq il-ktieb u spiċċajna suġġetti kumplessi ħafna u li ma jispiċċaw qatt fil-verità. Jiġifieri iħeġġixkom biex tikkummentaw, arawh bil-kwiet, aħsbu dawn ma kollha ħsibijiet profondi li jiena usih bihom hawnhekk irnexxielna. Inqajmu magħkom. Naħseb li huma suġġetti li huma vera interessanti. M'hemmx għalfejn li taqbel miegħi jew li taqbel ma' Mark. Aw ħafna ħsibijiet differenti. Kull bniedem għandu ħsieb differenti tiegħu. Tkellimna fuq ir-reliġjon, tkellimna fuq il-politika, fuq l-kwalità, tkellimna fuq diversi fimni. F'erba' sigħat kważi ħamsa. Zabajna għafna affarijiet. Ġifieri. U li kikun nistgħu inkomplu nippaw sejrin ma' fil-verità ma tispiċċaqat. U jekk nisimgħu il-kummenti tagħkom u ikollna feedback tajjeb. Anke wkoll forsi nkunu nistgħu niddiskutu l-affarijiet li tixtiequ tgħidulna intom, jew forsi xi ħaġa li aħna ma konniex ikkonsidrajna. Jaf nikkonsidraw ukoll. Għandek nieħdu gost li nisimgħu il-xurxin, nitgħalmu minn xurxin, nsemmu pereżempju il-Ġiżek u l-Petersin għax naħseb nifollowjaw huma nies li huma vera bright u interessanti ħafna.
U anka għantom li rajtu l-podcast tal-lum, naħseb inħedġiġkom biex taraw nis bħal dawn u filosofi differenti u li t-studja u kol fuq ċertu suġġetti, għaliex huma interessantissimi u jgħinuk fil-ħajja. U jgħinuk fil-ħajja, jgħinuk fil-ħajja, u anka reliġjon fl-axħar mill-axħar. Għalmin għadu għamil subscribe fuq YouTube channel, inħedġiġkom biex tagħmlu subscribe. Għafsu fuq l-ampi jena, għafsu għol biex tiġu notifikati b'kull program. Grazzi ħafna, Mark. Grazzi lilek. Grazzi tal-li ġejt. Unselmu l-kom l-lejli t-tajjeb. Grazzi. Il-podcast. Issa, u kol fuq YouTube.